Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna, il-podcast tal-lum ħajkun speċjali għax dana dal-podcast long awaited. Is-segwaċi tagħna ilhom jitolbuna biex inkunu kollha grupp ħajtek il-full house it-tim kollu. Llum għandna l-Annalise magħna, għandna l-Mirko wkoll, imma Mirko għandu kamera appuntata fuq u il-qoddim ħataraw il-Mirko wkoll, nisperaw. Jista' jkun le eżatt. Lejdin bismawx, kieku għawajdin. Eżatt, ejdin jonqos. Għax jgħidu wara l-kwinti għamil ma jafx juħdin naħseb. Id-dejt, paċenzjus. ċajta kux paċenzjus. Mijak liktar. Mela ftit ta' xorilu kanna podcast u konna jena u Mirko. U kif talaq il-mistieden li kellna dikinhar u għalin ovvjament l-istorja l-esperjenza tiegħu. Is-soltu jena u Mirko nintafaw barra nqogħdu ngħidu kelma u ovvjament il-mistoqsija tkun x'derlek Mirko mill-istorja tal-lum. U bdejna niddiskutuha insomma. F'daqqa waħda Mirko qabad isemmi l-istejjer tiegħu personali ta' tfolejtu. U ħanajdilkom ħalli nibħal miftuħ. Illum esklusiva Mirko apparti li ġifieri ħanippikjawlu naqra minn moħħu ħanaraw x'jaħseb fuq il-paranormal u daw l-affarijiet u x'jidillu mill-istejjer li smajna so far. U mbagħad ħajbda jirrakkuntanna waħda l-istejjer li rrakkonta lejli. Waħda u rridu nibdewhom mill-bidu bid-dettall kif għadthom lejli. Mirko, x'taħseb inti issa wara da żmien kollu wara daw 3 snin li xbajna nisimgħu stejjer? Inti smajt iżjed minni u iżjed minn Sajan, għax inti dejjem hemm. Ġilli ma nkunx hawn jien, ġilli ma jkunx hawn Sajan, inti smajthom kollha. True story. Mhux hekk? U plus li rċivi fuq il-page. Mhux hekk? U li nirċivu aħna. U li aħna ma naqrawx. X'taħseb fuq il-paranormal Mirko issa wara daw 3 snin? Jew x'taħseb mill-istejjer kollha li smajna? Għadu xettiku. Jien naħseb li missejnilu tikka zaħira, l-iner kortijaw. Naħseb li xettiku 100% madux. Ma xderlek, Mirko sissa. Ara, jena niddejaq nikkommenta ġeneralment għax nħossni li naħx il-bazz ta' xinu il-podcast għax inti għandek livelli differenti ta' xettiċizmu. Jekk tistaqsini in general wara 3 snin ngħidlek għadni eżatt kif kont. Bħala livell ta' xettiċiżmu. Jiġifieri minn dejjem kien hemm stejjer li tajt l-ostja speċi daqsxejn iktar compelling minn oħrajn. Ma qatt ma kien hemm xi ħaġa li vera faqat li moħħu ngħidlek il-ostja dika ma nistax naħseb kif il-ostja se ġrat. Dika qatt ma kelli. Possibbli ġifieri f'daw 3 snin. Għax aħna smajna stejjer, per eżempju, ħansemmilek storja partikolari tal-farmhouse ta' Tawdex, per eżempju, jiena dik għalija tibqa' naħseb jiena number 1 mill-istejjer kollha. Dika hekk. Dika partikolari, jiena inti tkellimni ħafna fid-dettall. Speċjalment bdejna ngħidu, imma jekk dil-figura qiegħda tidher fuq il-kamera, jiġifieri id-dawl qed jaħbad magħha. Jekk id-dawl qed jaħbad magħha, ġifieri qed tagħmel dell. Issa jekk dan meta dar ma ra xejn. U laqqas id-dell.
Mela kif ġiet l-image ġol-kamera minn naħa l-oħra tal-koll. Fis-sens, il-kameras ma joperawx fuq xi liġijiet tal-physics li għajnejna ma jaħdmux bihom, pjuttost kamera hija imitation ta' x'tagħmel line tagħna. Fis-sens, l-istorja hija tajba, l-ostja ma nistax jiena mhux ħankun jien li ngħidlek bullshit dik immaġinat. Żgur li le, jiena nemmen li dak li rat, żgur l-ostja ratu. Jiena għandi storja naqqa simili b'kamera, sa ngħidilkom ukoll. Fija tfakkarni. Ġifieri li rata nemmina 100%. Li tifqali moħħi jekk rata għax id-dawl ħabat ma' dil-figura għalfej li ieħor ma raħħiex. Fatt jiena tiftakar kont saqsejtu għatlum minn timetador, tatlu rajtu d-del. Għax da ovvjament jekk ħabat id-dawl x'imkien hemm id-dellu. Jiena qed nifmek minn fejn ġej inti, qed nifmek xi tittajt biha del ħaġa. Imma inti għandek żewġ probabilitajiet. Jew qegħdin jikdbu li jiena ma nemminx li qegħdin jikdbu. Le, jien naħseb hemm probabilità oħra. Mela, darba naħseb ilu xi sentej ilu. Annalis naħseb inti l-ewwel darba li mort iċ-Ċina. Jiena kont qiegħed riqed fuq, kont qiegħed waħd id-dar u nisma' ħoss kbir ġej mill-solar tisfel. U l-ewwel ħaġa li ġitni f'moħħi jiena dawk l-ostja qtata sedin jagħmlu xi ħaġa, jew kisru xi ħaġa, waqgħu xi ħaġa. U aħna għandna l-kameras tal-pezz. U xalt kamera minnhom u kienet qed tipponta li s-sufan u fuq da s-sufan naħlef jiġifieri rajta ċara kristall u mhux glimpse nara persuna mara dara bil-qiegħda lejja. Niftakrek tajjeb. B'xara twil libsa vjola. Ejja, niftakrek. U dak il-ħin meta l-ewwel kif rajta hekk, l-ewwel ħaġa li ddiet minn moħħi għad l-alla speċi ta' taf kultant isek moħħok ikkonvinċik li hemm pattern imma mbagħad jitkisser dak il-pattern. Imma għaddew jiena f'5, 6, 7 sekondu bqajt nara di l-ostja mara u bdiet tiċċaqlaq. U kienet ċara kristall. Li ġara eventwalment kien il-qattus. Sa tgħidli kif l-ostja l-qattus ħsibtu mara. Imma peress li kellu x-xemx ġejja minn warajh. Taf inti kultant il-lens. Chromatic aberration. Eżatt. U dik li kienet il-libsa vjola, il-qattus ħsibtu xar twil kannella, u din ma kienx xi ħaġa u telqet kienet jiġifieri minnhom tant damet li bdejt isni nippanik ngħid il-lalla ngħid wara fucking 35 jew 36 kemm kelli dak iż-żmien fucking rajt xi ħaġa vera. U inti tkun rajta, inti vera rajta. Jiena rajta, jiena. Eżatt, għalhekk qed ngħidlek. Inti eżempju waqqaft tħares lejn il-kamera dak il-ħin għal xi raġuni jew oħra, inti għalik ikkonvinċejt ruħek illi rajt mara. Eżatt. Iġifieri kultant ċerti affarijiet iva. Ġifieri kultant jiena tkun illużjoni li inti ovvjanti għalik dak inti rajt mara. Għax għalik mara kienet. Kieku bżajt u naħħejt il-mobile minn idejja. Għalik rajt mara. Għalija rajt mara. Kont tiġi dawnek u tajdinna li rajt il-mara. Peress li persistejt. Dik rajt li kienet optical illusion. Dik li ktar storja li laqtitek ta' għodex? Jow hemm xi storja. Le. Jiena dika kienet tajba għax kien fiha ħafna dettall. Allura isek. U eżatt hekk ħanin, da jkun hemm iktar minn persuna waħda. Perspettivi differenti, il-mod kif irrakkontaw l-istorja. U considering min huma n-nies. Mhux hekk. Considering tipo li ġejjin minn related to xi ħadd illi nafu kemm hu ħabib tagħna u speċi dak li ħanemnuh. Fimt, mhux hekk dik. Jiena wkoll xettika ħafna f'dal affarijiet, imma ma nxħanejt ħana laqbieb u ngħid ma jeżistux. Jew laqas xejn. Just jekk ma sibċatni l-ispjegazzjoni ta' warajha. Jiena nagħlaq bieb imma. Nibqa' nsaqsi iwa, ma mhux ħanaqbad nisma' kwalunkwe storja ngħid żgurek jew. Dik fil-fatt li kont ħansaqsik. Iġifieri inti you totally dismiss. Le, mhux hekk fisser. Mela, ħadin nixtieq nispjega. Jiena nagħlaq bieb mhux għax ngħid ma jeżistix xejn bullshit. Nagħlaq bieb għax jiena ngħid isma'. Ħanażel triq u ħanesplora di triq, mhux nerġa' mmur lura fis-sens. Allura ngħid isma' jiena dit triq tiegħi jiena xettiku qatt ma rajt xejn l-istejjer li jgħidu n-nies għalkemm nemminhom. Le imma rajt. Hemmhekk jiena fejn għalija. Ma nafx għalfejn
dik li esperjenzajt inti li sta dal-waqt tgħid ma nafx għalfejn dik li għadek ma Storja, sibx waħda spjegazzjoni tagħha, ma jgħidu di l-partikolari. Tal-Olympics tajba, da? Jekk inti qatt ma sib spjegazzjoni tagħha, kif tista' you dismiss it? You can't dismiss it. Imma mbagħad ma nistax ngħid li hija ruħ, ma nistax ngħid li Imma inti Għali- tibqa' ma- unexplained. Le, li Daqshekk. tpoġġi subajk fuq xi ħaġa u tiqaf hemmhekk jiena laqas jien ma issa naqbel dik miegħek. hija unexplained imma għandha biċċa milli bdejt ngħid qabel. Kieku persistejt u mort nara x'kienet. Illum qed nitkellmu differenti. Imma kont bla bajt dik hija l-verità, bżajt u ddeċidejt li ma ħares. Issa nagħtlu aktar fih fid-dettall. Le, issa ħanidħlu aktar fihom għax ħanibdew nibbildjaw naqra l-podcast l-ewwel. Jiġifieri inti meta semmejt li l-istejjer tiegħek li issa ħnirrakkuntawhom. Inti esperjenzajt affarijiet iktar minni. Iktar minni. Ġi meta nikkompara l-istejjer tiegħi l-erba' li għandi jien mal-sitta li kemm rakkontajt li. Mirko għandu stejjer iktar minni. Naqblu? Issa, tajli, orrajt konta dek żgħir, u hija Mhux hekk, dik huwa fattur ukoll hu. orrajt, imma nemmen tistax il-tfal tinnega. kollhom immaġinazzjoni, imma ċertu affarijiet bniedem razzjonali. Fim bħalek imbagħad. Issa llum il-ġurnata nafek sewwa. Intix għalla xi bniedem ċoċ. Tipo, naf kemm inti bniedem intelligenti, razzjonali ħafna. Fil-fatt għalhekk baqa' joġobni da s-suġġett għax għalkemm jien xettiku ċertu affarijiet xorta s'issa m'għandi spjegazzjoni għalihom. Mhux hekk. Alright, imma define your skepticism. Ara, mela għajja naqsmuh biċċizzar li nis mejtin li wara li jmutu jibqgħu jidru jiena lija ma Naqblu. tagħmel ebda fucking sens. Naqblu. Naqbel ukoll. Aw ma tagħmilx sens f'moħħi għax dik ġili diskutajni wkoll. Il-ħwejjeġ għandhom ruħ u ġili jibdew daw ġili kollhom aċċessorji. Eżempju l-bieraħ smajt li naħseb inti kont qed tajda li dal-ruħ kellu ballun. Ejja. Li mhux ma kienx fidejh dal-ballun qed jagħmel ġifieri Il-ballon għandu roħ? ma ġifieri mbagħad jekk toqgħod tgħid li għax il-ghost għandu enerġija u bil-enerġija ħoloq ma nafx ment, it's too complicated. Ma nistax. Ġifieri li hemm nies mejtin li jidru jew jkellmu ma nafx. U ma nafx ukoll għax ħafna mill-messaġġi li messaġġi din il-veritkom li għaddu vera fucking ambigwi. Ambigwi ħafna, ejja. U Dik naqbel ukoll. memx pattern assolutament. Sissa unek Mirko jena u inti għedin naqblu perfettament, 100% għedin naqblu. Inżom, intom ġifiri ta' electronic voice box u ekku koll l-istess ma tamnux fija. Fl-ma sens ġifiri l-sweep radio. Fil-fat, ara, l-għodda li nużaw fil-Ghost Hunt, eżempju, jek tajd li il-Rempod. Ma nafx tfisser meta d-doq, imma l-menu hija xi ħaġa xjentifika li tista' tkejjilha. Qed hemm electromagnetic field u dell-electromagnetic field b'xi mod qed tiġi hemm interferenza fiha. Jinbidel. Imma li tiġi tgħid li sweep radio, da l-ewwel net anke kull Ghost Hunter jammetti li daw jaqbdu radio channels kummerċjali għalla l-vibe, il-magic taf kif. Imma Għamma xumbat, ejwa, min jaħlef biħ, xumbat jgħawlek fit-teorija, għarrajt verat jaqbat minn stazzjoni ta' radio propja, ma dik qed jagħmilha b'mod konxju to string a sentence jew kelma. Jien fejż. Paradolja tal-klim jena li jew. Kien hawn persuna. Mhix xi ħaġa xjentifika li stakira. Għalek nisvijawx fuq l-equipment tal-Ghost, għansax dika tiġakka verjajnija fil-podcast l-axħar wieħed. Imma, jena ħansaqsik mistoqsija diretta. Diretta. Barra da li għedin naraw il-fiziku, sewa, l-istejjer kolla l-ismajna, jekka waħda vera, sewa, li nemmen li hemm ħafna minnhom li huma vera. Inti teskludi tajt l-emem xejn, jew inkella tħalli l-possibilta dik il-question mark li tajt ejwa jiena xettiku imma hemm possibilità li vera jidru daw l-affarijiet. Mela, għandha part A u part B il-ġismu. Jiena xettiku. Sewa, mela, ħadd instema' qisha qed nikkontradixxi lil nifsi, imma mhijiex.
inħalli bib miftuħ. Għax fora kollox jinfej l-lost janaf kollu, ma nafx kollox, pero jiena nażel triq ta' pal meta t-ġojnja klab. Ekkeżem t-ġojnjajt klab tal-Manchester. Forse minn ma nifim xejfa kien fil-futbol, sorry. Imma forse minn 20 plejer li għandek plejer minnom vera għazizlek il-bajt u taħseb li kull darba li jidħol fil-ground jaħxu laba f'sorma. So, ma jfissirx li ma żżomx mal-Manchester. Just, jena l-istess, għazilti triq ta' xettiċizmu, mux għax kollox bullshit u kollox ma jeżistix, għax dik hija l-iktar triq li fija insib spiegazzjoni u tejni I figure things out. Eżatt, hija qabli l-iktar triq illi tista' twaslek forsi biex tiskopri iktar u tispjega aktar. Għalik biex tagħmel sens għalik. Jekk jiena nuża l-għodda ta' xettiċiżmu u fl-aħħar mill-aħħar ma nistax insib answer, nara ħafna iktar valida milli nuża l-għodda ta' nipprova niffilterja mill-bullshit għax nemmen ħafna affarijiet. Jiġifieri naħseb li l-answer li nirċievi bħala xettiku għandu iktar validità mill-answer li nirċievi kieku kontemmen. Naqbel ħafna. Diki, ġveri nażel napproċċa kollox biex xettiċiżmu. Ek fl-aħħar ma nsib x'answer ngħid ma hemm xi ħaġa. Jien naqbel miegħek, ġifieri li jien l-istess bħalek, taf kif jien. Jien napproċċja kollox b'ħafna mistoqsijiet, ġifieri nibda mix-xettiċiżmu għax ovvjament aħna di l-unika ċertezza li għandna, di. Sawa? ċertezza xem wara aħna m'għandniex. Imma tiġi momenti. Da topek għal qalbi ħafna. Għax ħafna nies jaħsbu li jekk peress li jiena ma nemmenx l'hemm xi ħaġa wara, ħafna nies jaħsbu li jisni mhix qed nieħu the most out of life. Meta jiena nara vera fucking bil-maqlub. Jien nara għandek one chance u you make the most out of it. Issa li qegħdin hawn għax jekk wara m'hemm xejn erdajtu. Ġieli provajt out of body experience. Ma nistax ngħid li provajta fis-sens ġieli nkun f'pożizzjoni eżempju jkolli naqanas u nipprovaw hekk ma nistax ngħid għax darba ħatta bis-serjetà li ngħidlek ma ħadmet jew bullshit jew affarijiet minn da. Apparti li mill-ħafna affarijiet li nisma' ma nħoss li hija prattika li ħattini xi forma ta' answer jew taf kif. Plastilina naħseb eżempju mushrooms u LSD tal-ostja bħala esperjenza imma mhux ħattini xi insight li qabel ma kellix. U naħseb illi xorta jibqa' l-fatt li nagħmlu mod inti esperjenzajt out of body. Xorta m'intix ċert li dak li rajt stajt ħlomtu. Biex hekk inti dejjem għandek il-mistoqsija tal-out of body dan xi ħaġa li moħħi qed jiġġenera jew it's an external experience. L-unika prova li hemm. Issa nafu li l-moħħ men fucking jista' jipproduċi anything. Dik kellna konverzazzjoni fuqha milux. Eżatt l-istess. Bdejt tgħid li xi ħaġa esterna jew xi ħaġa li ħoloqha moħħok. Għax ftit ilu f'kombinazzjoni jinnaf forsi ġimagħtejn jew ġimgħa u nofs ilu. Mela l-ewwel bil-lejl kelli. f'24 sija, millux kontet le. L-ewwel bil-lejl kelli ħafna, ma stajx norqod. Ma kienx out of body experience, imma bdejt inħallat l-esperjenza tal-li vera qiegħda fis-sodda u ma nistax norqod, ma ħafna ħsejjes, kont tħossni għaniżi, qalbi tħabbat ħafna, qed nibża. Mbagħad provajt inqum u ngħajjat biex ngħid il-Mirko isma' m'iniex sew u ma stajtx ġifieri kelli sleep paralysis ukoll. U kont vera skomda. U fl-aħħar insomma rnexxi li noħroġ minn din sleep paralysis. U mbagħad ikkalmajt u mbagħad verament irqatt. Ġifieri l-ewwel kelli dik l-esperjenza kienet vera skomda u kera. Imbagħad mingħajr ma kien għadna qas tkellimna xi noqgħod kmieni u Mirko ġifieri ma laħaqniex tkellimna. Iktar tard fil-ġurnata qed nitkellem ma' Mirko qal li illi kien rieqed baqa' rieqed iktar ġifieri wara li tlaqt jiena u sema' mara tajjat imma għal xi raġuni lilu ma skormontatux daqshekk. Ġifieri da filgħodu x'in jafrina m'iniex qedem u m'hemm ħadd sema' mara twerżaq fil-kamra. Dak il-ħin moħħi jien smajt imma somehow isu moħħi kien iktar fast minni u qal li isma' ħolma. Don't worry, mux ħolma, dak l-istadju bejt meta tkun bej. Mela, imbagħad kien hemm.
Immaġina kif kont tkun rieħed. Toħlom ħolma hekk. Mela. Split second toħlom ħolma. Mhux hekk għalhekk da s-suġġett huwa fucking antipatku. Jien naħseb li l-unika prova li jista' jkollok li inti tagħmel out of body experience bħal l-esperiment li provajt nagħmel jien. Jekk inti jagħti manipula xi ħaġa esterna, Eżatt. jew inkella jiena nbiddel xi ħaġa esterna waqt li inti qiegħed ġo fiha u tgħid isma' int għamiltek ġarek. Nagħmlu mod. Fl-istess imbagħad baqa' biċ-ċoħra illi di ma kontx rieqda 100% ġifieri. Għattajda tal-100%. Le, Ma kontx baqa' rieq, biċ-ċoħra vera ma kontx mill-istorja. rieqda, baqa' biċ-ċoħra mill-istorja fl-istess ġurnata. Ġifieri dak filgħodu x'inhu qami ma kontx id-dar. Iktar tard fl-istess ġurnata x'in wasalt id-dar. Kien fil-għaxija. Kien fil-għaxija. U ma kien għadu ma qallix bli sema dil-mara tajjeb, laqqas ġir ma tgħidx qatt naħseb fuq Għax imbagħad- Għax imbagħad wara lajna d-diskors x'sa. Tlajt fuq, naf li Mirko qiegħed isfel u dħalt ninħasel, dħalt nieħu xawer. Diħa toġbok lilek. Issa, nista' nassigura li kont ma kontx rieqda, kont nieħu xawer. Le, naħliflek. Hekk jgħidu li Nieħu xawer. Kieku għattajda inti jekk kont ngħidlek. Ħallejt il-bieb tal-kamra tal-banju miftuħ, ma laqtux. U nisma' għan mill-kamra tas-sodda, ġifieri direzzjoni. Mimik. Ġejja mill-kamra tas-sodda. Bleħen Mirko? Bleħen Mirko. I mean, min hemm id-daruta fi kienet leħen Mirko. Le, ma leħen Mirko kien. U bdejt sejra, Mir. Uj, mistax nara, għadni qed nieħu xawer. U bdejt sejra, hello, Mir. Nini madam bis-serjetà. Mhux qed ikellimni lura. U għamilt naħseb xi 10 sekondi sejra, hello, Mir, hello, ma waqft. L-estate, ħriġt ma jkunx hemm. Ftaħt il-bib tal-biex noħroġ mill-kamra tas-sodda, l-isfel, nżilt isfel, għetlu inti tlajt fuq. U għajat li, u daqshekk. Għalli le, ma tlajtx fuq. Unbad badna diskors speċi għax u sema l-mara L-istess ġurnata? L-istess ġurnata. U sema, Iqratu pasportu magwanju. u sema twerżiqa. Jien kelli dik il-sleep paralysis u vera kienet kerata bil-lejl, unbad kelli din da jgħajat li għan u ma kienx hemm. Hitchhiker. Issa da għalli dak immaġinajtu l-ħoss. Għetlu immaġinajtu. Jiena dak il-ħin għattila, aħna narba tiqtates. U wieħed minnhom Le, speċjalment. ma l-bib kien ma l-oql tatis ma kienux fuq. Jien l-ewwel ħaġa li kont ħanajdilha. Żgur ma kienx hemm tatis fuq. Kieku qalt li semat mara twerżaq, kont ħanajdilha mhux forsi qattus jew qattuża minnhom. Mela. X'jien għandi qattus minnhom iwerzaq isu mara. Le, naf. Il-qtatis kienu isfel. U mhux hemm l-ilma għaddej. U hemm il-bibien magħluqin bejn fuq u isfel. Jiena smajt għan u ċara kristall għan. Li tinteressani hija li kellkom isom 3 esperjenzi f'ġurnata waħda. Dik li esperjenzajt inti Mu kellu l-esperjenza paranormal, fid-dinja tal-paranormal għajdu mimik. Qabel. Ġifieri jiena il-lejl, u mbagħad għam filgħodu u mbagħad din iktar tard qisu jinnaf. Forsi kienu 6 ta' flaxija. Waqt ma esperjenzajtu aktar di. Le, qatt. Laqat qabel u qasqat wara. Laqas qabel u qasqat wara. Kien ma interessanti. Jien l-lum, per eżempju, battalhom voice message. Inti ovvjament ma smajtux. U jien għatlek li ġrat li. Provajt nirrazzjona l-edza, moħħi ġifieri. Mela kont qed nara film. Kont qiegħed fi kamra tiegħi fuq il-computer qed nara film. U minnhom nisma' tisfira ġew id-nejja x-xullugija, tisfira. U dak il-ħin kif smajt it-tisfira għamilt waħdek jien, taf inti isek su jfaqalek widnejk il-ġewwa. Fil-pront kif għamiltek, intfil il-monitor tal-laptop, mhux il-screen kbir, il-monitor tal-laptop. Għaddaġġara, xibtu ħajrebuti għal-laptop. Lajt l-HDMI jirġajt uħħaltu xal. U għaddiet. U għordnajt xniekol insomma, wasal sakemm inżilt isfel u tlajt insib l-air condition ta' kċina u tal-living mixawl. Jgħat waħd id-dar. Jgħat tatta għalla kif xall l-air condition waħdu. U ħaġa li għamilt, batt il-mobile. U rajt kellix l-application tal-air condition għaw mixawla, miftuħa, kienet maluqa. U bat voice message. U da għalli għall-tatis, għattejwa, għall-tatis. Da jirfsu lek il-bottuna, s-serħilu l-remote control tar air condition kienet tħares lej il-ħajt u peress li dak infrared trid t-tippuntaħ kważi leħ.
jien isni għattu għat forsi u daqshekk sensittiv, fim air condition modern għadna nagħmlu issa, għat jista' jkun sensittiv. Mhux radio ġifieri infrared, għax kieku radio manke minn kamra ħara kien jixgħalu. Isek tippunta. Kilt, kif ġejt biex kilt arġejt sakarċ, għalli sajan, ta' għattus, u jien għattat, tlet taqti san, ditnej minnom kienu reqdin. Ma rajtom, ximma jien għal-boj, da, bassa, kollu jdur warajja. Nifmek għandi ta' tisek. Ġiri, l-ħin kollu waħlim maħna, u da, kien jgħat jemmi ġifiri, sa tarifes il-remote control. Imminti tinsiex il-remote control biex tixala, biex tixal l-air condition. Ridet tkun il-remote control display taħħa mitfija. Li inti kif timmeraħ lej l-air condition, tixal il-display biex l-air condition. Jien sibta, bil-remote control mitfija. Iġveri jekk inti għaffast il-buttuna l-axħar u xalt l-air condition, display tar-remote, miex hawn. Miex hekk, dak mitfi. Tajli paranormali, mux jtnajlek li għax ħaġa paranormali, imma 3 affarijiet. U d-najja safret. Fl-istess ħin inta fal-monitor, ftit minuti wara, xall-air condition waħdu. Arġajt provajt nirrazzjonalizza u għattilhom. Jista' jkun baxxa d-dawl. Jista' jkun. Ma nafx kemm jiexal air condition, jekk baxxa d-dawl, ma nafx jagħmel. Ma nafx. Diffiċli Diffiċli, ma nistax naħseb kif il-last jista' jxal għadu. Mek baxxa d-dawl ma safret widna jambat. Jena, milux tħalt mix xorek u sibt l-air condition miexaw li t-taraħ. L-air condition miexaw. U t-fejtu, insomma, il-sentajt sibtu dal-boħra miexaw, ġifiri ħriġ tħaltu sibtu miexaw, d-dax il-los jaġara. Għabba dal-boħra t nara film-mek, u rajt il-qattus jek miexu fuq il-mejda, ma bħal dak inti rajtu jamela, jiena ma rajtux jamela, u r-remote control kienet mitfija. Mela l-għom jistax ikun xalu, semajt fih. Fimt għadġieli, per eżempju, jekk jiena xalt il-remote control jekk jiena xalt lejsi minn il-remote control. Il-display miexawl, għat jur il-numri, għat jur il-li miexawl. U l-air condition miexawl. Jekk jiena tfejtu minn fuq il-mobile, dikka mill-darba namela għallas minn flokken u nitfiħ mill-remote, nitfiħ mill-mobile, jew mill-arloġġ. Il-remote control ma tintefiex, il-remote control display taħħa jibqa daqs li kieku l-air condition miexawl, għax jiġri. Jekk la da fil-ħodu najt ħani xalu, l-ewwel darba li nafsu, isnitfejtu. Tittarġa tafsu t-tini darba t-tifimni Mirko xitnajt. Bħal daw, Eżat, bħal daw, bid-display. Ġeni kun il-xort u nara li xel il-television, jimmarkar darba għamluwa u ta' testħalna d-dar. Darba tajba kienet. Dar nisimaw l-istorbju. Għana bħajna belħin. U kienu ta' dak il-television u. Laptop, fuq il-laptop. ċelu, iwa, ċelu. U kunu għadina ħarsu l-screen. Ħarsu l-screen jaraw il-video. Ma kif xal il-video? ċelu, il-laptop kien jetek korret ħalajni. Ma kien miexaw l-laptop. Forsi kien xislim, jew xaħġek. Imma nsibuħom, iħarsu attentively lejn l-screen, u għala bajnek għana. Fakkin imġina ta' ġennu kukol. Jien per eżempju darba kanat kelli 3 li-jum kienu għadhom kittens. 2 minnom, għax iż-żajr issa ġibni għaw kemila. Ftit xhur ila għandna xi 5 xhur. U darba minnhom qed nara t-television niftakar fuq is-sofan u dawn balla toj saħna d-dar ġifieri tajdaw għandhom balla tfal, aħna qtati sanna, tifla 20 sena. Balla tojs, jiġru mal-kmamar kollha ġifieri, ġrieden hekk minn daw ishom tal-ratana u xtajlu ishom. U daqt nara t-television, jien u f'daqqa waħda nara toj minnhom. Jola, ma jola, ġifieri. Dak il-ħin ksaħt. Stħajiltu isu xi ħadd waddabulhom. Sejna naf, jien kont waħda d-dar. U qed ngħidlek għamilt, ma rridx ngħidlek għamilt sigħat, ma għamilt naħseb nofsija inħares lejda l-ostja toj biex nara kif l-ostja ola, alla ola molek. Dak kitin qegħdin nitkellmu tinsiex. Il-girl waħda minnhom il-kbira ġifieri, għax għandi żewġ aħwa u oħra. Għadha tagħmilha sal-lum, taqbdu t-toj. Tollieħek brasa. U tollieħ molek. Ma li kieku jiena ma rajtiex tagħmlu darb'oħra, jien kont nibqa' ngħid illi xi ħaġa għax il-mod kif ola qisu xi ħadd qabdu hekk bħalma ġilli nilaq magħhom jien. U nollihulhom nagħmlu hekk. Huma taf kif jagħmlu qtagħtes jitilqu jiġru wara. Ma dik nar ħasadni.
Ma li kikum attent biex narġa nistudja x'ġara. Fimt kon ngħid, fimt? Kollok għattu s-sfet bħal mandi jena, kollok il-television miexew, tqum ma tistax tuħu nifsu s-sibwek u d-diem kek. Na, daw għatmam l-ujiet, daw ma liħor, miskin kien jgħamil Jaqdak minn ġewwa. Dawar kien jonfuħ ma mniħri ek. Ek kien jgħamil li. Le, s-sibu bil-qeda ek. Ħares lejja ek bil-television. Dejjem, ek, jow jow fuq il-sufanem. Mela, Mirko, ħanarġaw ndorru naqra li. Jaf kemm hawn varjazzjoni ta' daw l-istejjer li qed ngħidu. Paranormal. U mhux hekk. Mela hux għattilkom, waqt podcast minnhom għattilkom. Żewġ stejjer ta' li rajthom ġifieri fuq YouTube daw. Tal-qattus. Waħda minnhom ta' qattus. Ma dika sibta naqa fi xijajin. Ikon ħan naħslu l-qattus għattilkom. Le, mux dik tal-washing machine, le, dika naħseb fake, ma naħseb fake. Għaxe kif tfajt il-code track. Fis-sens, Għax da hemm video minnom li qed isemmi Zajan, ħalla minn n-nies ikunu jafu fuq xi qed nitkellmu. Illi da hemm raġel u da jgħid illi jgħix ma' ghost. Xiex moxin ma. Ma ħanajdu x'jgħid. Mhux għax qed nemmnu, ma x'qed ngħid x'jgħid. U da darba minnhom qed jitfalgħu tħwejjeġ ġewwa xi maċin u beda jinfetaħlu l-kaxxum. Kif għalaq il-bieba jinfetaħlu l-kaxxum. U beda jgħidlu lil dal-ghost insomma, wara jċi trid, wara ħallina ħanamel lowt jarġa' l-kaxxun jiġi nfetaħlu. U għamilha xi 5 darbiet. Kemm minnhom qallu xi tittajli. Isu ġieħ f'moħħu, il-qattus mhux qiegħed hemm. U sabu ġolu xi maċin ġifieri li kieku xall washing machine dak kien ħajoqtlu. Ma kienx jieħdu f'sormu dal-ghost, ma futaħlu xil-bieba balla. Bravo. Għax jien l-ewwel ħaġa li għadt tal-ora da ħajqod jiftaħlu z-zob ta' kexxu, għax ma futaħlu xaqalla l-bieba mill-ewwel. U jekk tippruvaw, jekk għandkom qattus, u qattus jidħol fid-dram tal-washing machine u ddaħħal xi ħaġa bħalma ġara li l-ewwel ma tisma' splużjoni ġo dram. Mhux hekk paroli qed ngħidilkom. Le ma jiena l-istorja tal-biża' ma bil-qtatus. Żgur. Kif għamiltek jien blum bum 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 mal-ewwel. Isma' aħna fis-stazzjoni aħna noddhom eqta' testan kien nidħlu noħorġu noddhom, insomma. Mhux anke aħna. Jien li kont qed ngħid l-istorja l-oħra mhux li qed isemmi Zajan. Dak kien hemm raġel qed jilab qed jaħdem fuq il-laptop, fuq top cupboard, ġifieri fuq stools. U da qed jaħdem u f'daqqa waħda da kellu kamera fil-kċina. U jara stul minnhom mixja. U da twerwer, talaq jiġri. Lik ma kellux il-video, dak ma kellux il-kamera da. Kien jgħid illi da mxiet weħeda. Jara l-video u jara l-qattus imbagħad taħħielu għaw talaq jiġri, ħabat magħha u din ġriet. Fimt qattus kont ejlu, ma nafx kemm isen qattus imma tipo jħabat leħma stul. Kun xi ġanni. Saqajr fimt bħal boj tiegħi għall-żiemel għandi mhux qattus. Fimt ġieda jħabat miegħek kważi mhux ħajlek jiksillek saqajk, ma jweġġa naħseb wara stul. Saqajr mela Mirko ħanarġgħu nduru naqra għalik issa. Ibda rrakkontanna storja. Dak il ftit ta' xhur ilu rrakkontajt li hemm barra. U ħallejt nibħal imaluq għax wan ġejja minn għandek. Tu naf kemm inti xettiku u tri anke l-istejjer li semmejt kollha tipo ta' ċertu valur. Ibda semminna mill-ewwel. Mill-li nibda. Ara, insemmu dik tad-dawl. Per eżempju, dik naf li tiġi Kalla naħdu chronological order. Kif trid, fidejk inti ħadd irrakkonta mhux jien. Mela, issa daw again, mill-ewwel anke kif nibda nsemmija, l-ewwel ħaġa li tidħol f'moħħi l-xettiċiżmu mill-ewwel, jiġifieri I dismiss it mill-ewwel, sorry. Mela li kien ġara kont żgħir ma nafx kemm kelli eżatt, però kont naf nitkellem, kont naf nimxi fis-sens. Kont idejmi? Ejwa, żgur kont nidaj. Ejja! Ġifieri ma kontx tifel jien l-ostjana żgħir. Le ma kellix tri, kelli naqra iktar żgur għax anke għandi memorja ċara tagħha. Mela jien għandi kuġini, aħna konna noqogħdu l-belt. Ġo dar antika, Garigor, għandha erba' solari. Nofs il-botots ma jaħdmux. Ma żomm mejdhom kemm għandha żmien id-dar ukoll. Id-dar antika u d-dar ta' żmien il-kavallieri. Ġifieri. Illum ġiet konvertita bħala boutique hotel. Insomma,
U di d-dar kienet ideali meta jiġu l-kuġini, speċjalment kuġini tal-Mosta biex tilab noli u minn daw għax fucking kbira, għandek ħafna kmamar. U konna din nilabu noli u inċertajt kont jiena li rrid insib l-oħrajn. Issa jiena minn dejjem kont nibża ħarira żgħira minn d-dar u għandna xi fis-sens dak iż-żmien kont ngħidilha kera. Għax eżempju tara djar ta' sħabek u jkunu forsi daqsxejn iktar moderni u hekk id-dar tagħna kienet f'moħħ illum nara ngħid li kienet dar sabiħa ħafna. Ma dak iż-żmien kont nara kera. U speċjalment l-intrata kont nara kera ħafna. Inżilt qed infittxhom ma stajtx insib il-ħadd u ħadd minnhom inżilt fil-intrata. Aħna kellna bieb u antiporta. U bej il-bieb u l-antiporta qed nara figura da dlam ċappa, ma figura sewda iktar mid-dlam. Ġifieri għax aħna ta' min jgħid li fuq l-antiporta hemm qisha il-soppraporta. Hemm qisha x'ismu jgħaddi d-dawl minna insomma. Soppraporta. Allura tagħmel ħarira żgħira ta' silwett. U hemm dil-figura sewda niftakarha kbira simili ħafna għal kif beda jiddiskrivija Brian. Ġifieri upright, idea naqra żgħira fuq imma li kellha qisu kappell. Mhux topħet imma kappell li qisu jien l-ostja naf għandu Lobbja. Dik ikollha naqdaq fin-nofs. tkun isa hekk. Lobbja. Mhux kbir ħafna, imma niftakarha. Għandu isem dak it-tip. U għal-bidu, jien ħsibtu wieħed mill-kuġini tiegħi, mhux għax ħsib fis-sens, bdejt ngħidlu battek Kevin, battek. Imma bat mill-ewwel indunajt anta kemm l-ostja u twil ta' Kevin kif. U jekk battu għalfej fakin met jgħid xejn. U isni ta' kilħin isni ta' tifgħilek ippanikjajt konna fl-mhux rġajt lejt il-fuq. Dik l-iktar ħaġa mhux l-iktar ħaġa antika li niftakar. Dik l-ewwel. Le mhix l-ewwel. Mhix l-ewwel. L-ewwel ħanħallu għall-aħħar għax kif staqna ħalli għall-aħħar. Dik l-iktar waħda li affaxxinatni. Kemm ħajbattu. Imma tajjeb hekk għax inpoġġuhom naqra timeline. Issa Per jiena eżempju di li semma tar-raġel bil-kappell fil-dinja tal-paranormali jgħidu l-hetman. Għaw Malta qatt ma smajta dil-istorja, għal darba minn għand Mirkol. Smajta darbtej. Imma inti tgħid kien twil ħafna. Da kien twil ħafna. Tifakkarni naqra tal-vampir tal-belt jiena. Ara, jien naf li kien twil ħafna għax naf kemm it-twil l-anteporta. Ġifieri kienu mhux li kien ħafna over 6 feet, ma kien ma kienx ġgant, imma kien persuna li l-lum ngħidu twil. 6 xi ħaġa. Eżatt eħe. Ġifieri għax l-anteporta kienet speċjalment meta kbirt jekk nimxi ġieli kont noħroġ bil-ġirja naqbes u inti daqqa l-anteporta isni għall-iblaħ. Kont nilħaqa. Ġieli ma kienitx anteporta daqs Kristu. Issa jiena kelli ħafna ħbib li meta kienu jiġu d-dar tiegħi kulħadd kien jibża u kien li wassalhom jiena sal-entrata. Mela kellha xi ġina u kien feeling din il-vibe. Il-vibe tal-entrata ma kienx sabiħ. U ma kienx sabiħ illum kieku jkolli noqgħod nanalizza. Mela aħna kellna l-entrata u wara l-entrata hemm bitħa ta' dar oħra. Allura kellna tieqa u d-dawl li kien jidħol minna kien daqsxejn scary jekk So jidħol ma kienx tolqtu xemx diretta, ma tidħol biżejjed kemm you figure out x'il-lostja imma mhumiex biżejjed biex tara xi dettall. Jiġifieri ġieli meta ikun hemm nagħmel qattusa fl-entrata kapaċi tikqatax ma taraħħix mill-ewwel ma tarax tiċċaqlaq. U di tal-vibe ħażina jew li jħoss feeling ġodar ukoll darba kien jgħid li mhux fid-dar fejn qogħdu bħalissa illi eżatt qabel nidħol għall-kamra tiegħi kien iħoss xi ħaġa jien jgħidli jekk jeżisti xi ħaġa jekk qiegħda ma ħossi. Jiġifieri U x'tib ta' sensazzjoni kont tħossek tib ta' dwejjaq ngħidlu jien? Ara, l-iktar li nistajlek l-iktar ħaġa viċin tagħha għax diffiċli tispjega. Isu mhux naħseb l-eqreb ansjetà. Isek once li tgħaddi minn hemmhekk tkun tagħmilha fast. Taf kif? Jiena mhux xi bniedem li nibża mid-dlam, la nibża dawn l-affarijiet, imma issa jiena wkoll jiena ma nibżax. Ma nibżax mid-dlam u hekk. Imma din kont żgħir kont nibża mid-dlam
Għall-istejjer li ġejjin importanti ngħidlek għax tiżvolġi. Dal-feeling ta' uneasiness issa kif spjegajtu fim teżatt. Dak iwa kont inħossu iwa ħafna. Fl-istess post? Le, fid-dar ta' qabel. Fid-dar ta' qabel. Li kien ħoss Mirkoġi? Le, jiena, Id-dar ta' fej trabbejt. Id-dar ta' fej trabbejti meta kont żgħira, imma fimt il-feeling kif iddiskrivih issa, dak il-feeling ta' uneasiness li tixtieq tgħaddi minnu taħrab tiġri, dak hemmhekk iwa fid-dar ta' qabel kien ikolli hekk. Ħafna. U kont ġifieri dak bil-lejl jien għamilt żmien twil ma rridx norqod fil-kamra tiegħi waħdi, darba kont qedhom daw ta' fuq podcast u għax kont nisma' l-istorbju u qishom boċċi bil-lejl u kont nisma' l-passi fuq il-bejt, ġifieri qed ngħidlek. Fakkerrejt. Kont nitwerwer bil-lejl. Rajtu pasportu ma' Gonja. Ma dak il-ktib fih, dak literalment fih kollox. U dwarfs u ġiganti u nispojot nissuet, tiru taħt, alla kollox. Segwi hempeten tal-boċċi u hekk. Hempeten qawwi fuq. Ejja, ma interessanti bħala ktib imma. Jien melux smajt storja vera fucking. Ma nafx jekk u xtajba ngħidu, imma xi darba ngħidilkom, vera tad-daħħel. Ħallina bil-hekk. Suspans. Fuq ritratti għatek, ritratt men. Għalli għastja Madonna, għalli kien ħares minnaw, għalli nsibu ħares lej, kien ħares minnem, nsibu ħares lej. Mażom, dika għalli ta' kem optical illusion. Għalli ta' kem għalli dejjaqni, għalli neħħejtu. Aħna kellna statwa, ma kien sometimes aħna kellna statwa f'din id-da. Mux statwa, jisu xi daqshekk. Kien Ġesu. Naħseb, le, Ġesu, vera. L-kwatru Ġesu kol. Mux l-kwatru, da mux l-kwatru. Ma dak li semmeta Ġesu, dika tuża l-perspettiva tajjeb iġej ħares Jien naħseb magħmul apposta. Dak hemm trik. Missieri niftakar kien qalli dak apposta. Darba, ġax fil-bidu kien jgħidi dak tagħmel x'tagħmel dejjem ħares. Jekk tagħmel il-ħabba tal-għajnej ovali. U għaw biċċiet minnhom apparti jekk ikunu mhux embossed ma nafx ma jkunu bil-maqlub. Allura inti tibda taħdem li tara l-wiċċ kollu. Għax tmur fej tmur, taraħ, ħares lej. Dik għax il-ħabba jagħmluha ovali minn flok tonda. Allura inti meta tħares lej għal ġemba taraħħa tonda u taraħħa naħa l-oħra taraħħa ħares lej. Imma kont dik hija optical illusion hija xi ħaġa fotografija. Ma kontx nibża minn x'naf illi, imma eħen niftakar dik. Tħares lejja. Ejja, issa. Kompli. L-esperjenzi. Mela, it-tieni waħda. Mbagħad kien hemm ma nistax ngħid jiġifieri meta kont żgħir kelli ħafna esperjenzi, u mbagħad kien hemm isu gap għal meta bdew jiġru affarijiet oħra. Imma ġo din id-dar, ġo l-istess dar. Kellek esperjenzi oħra li ma stajx tispjeghom? Ejja, mela. Ejja, daw l-istejjer li ħatajt. Le, jiena l-istejjer kollha li għandi huma kollha ġo din id-dar. Kollha ġo din id-dar. Ritt importanti li n-nies ikunu jafu. Ejja, kollha ġo din id-dar. U meta kont żgħir kont nibża ħafna minna, kont nibża midlam, kelli problemi kbar biex norqod bil-lej, għamilt ħabta bil-forsi rrit norqod fis-sodda ħdi ommi, ġifieri kelli kienet ixu kbira u niftakar l-ewwel darba li għax inti meta tkun dejjem tibża waħdek jew midlam, ma tantx tagħti każ. Imma niftakar meta kont żgħir kont immur eżem ġieli weekend għand ħejja l-kbir. Għax bejni u bej ħejja l-kbir hemm 18-il sena. U meta kont immur għand ħejja l-kbir, ma konx alla norqod fis-sodda ma ħejja l-kbir. Kellu spare bedroom kont norqod hemm. U ma kelli ebda ixu li norqod waħdi f'dik is-sodda. Dak u isni wara bdejt nanalizza ngħid kif il-lostja hemmhekk kont nibżgħu naħa l-oħra leha. Ma kulħadd naħseb jgħaddi fażi li jkun jibża midlam. Imma jew ħad tibża midlam. Eżatt. Jew nkella mhux għax tibża midlam, għax tibża midlam u l-post. Eżatt, minn dak il-post speċifiku. Dikom infekter huwa mhux id-dlam. d-darba. Issa, meta inti tneħħi kollox, il-common factor huwa dlam. Imma inti meta tneħħi kollox, mela d-dar li kienet tiġġar li fid-dlam iħossu uneasy. Fimt? U din hija importanti għax dil-biża mid-dlam eventwalment telqet. U telqet mod vera fucking stramp. Li għandu x'jaqsam naħseb għalikom naħseb tiġi paranormal ukoll. Dik ħatajdilna l-istorja. It-tieni ħaġa li niftakar jiena ommi xtrat li computer relattivament meta kon żgħir.
u ġibt l-internet mill-ewwel. U di ħafna ngħidu minnis l-internet ta' żmienna u l-internet tal-lum m'għandux fucking xaqsam. Kien il-Wild West man, l-affarijiet li kont issib fuq dal-ostja internet kienu jiena niftakar di vera tal-mistrija ngħidha ma m'għandix kontroll fuq assolutament. Naħseb kelli xi 12 sena. Kont użajt l-MIRC l-ewwel darba li użajt fucking l-MIRC nirċievi ritratti pornografiċi ta' tfal. Ġifieri, kera tajda, ma dak l-internet dak iż-żmien, letteralment, ġifieri. U kienu kuntenta li mu esperjenza. Le jiena ħossni kontenti esperjenzajt l-internet dak iż-żmien, għax kien vera Il-Wild West kien. Wild West alla ġifieri l-ostja. ta' 13-14. Ħajħsbu psikopatiku n-nies, ma l-dinja kienet differenti dak iż-żmien. Tidħol ġo portal, il-website kien isma' steakandcheese.com, illum saret porn site. Dak iż-żmien kienet itellaw kuljum videos u ritratti tal-mejtina u nies jinfaqgħu bil-karozza. Kien hemm rotten.com ukoll. Limma rotten.com kienu best gorġit wara. Rotten.com kienu update jawa xi darba fix-xahar. Steak and Cheese kienu update jawa 10 darbit kuljum. Mela, anke gore.com. U ġifieri dawk il-videos tal-Al-Qaeda jaqtaw ras il-ġurnalist. Tal-Messikani tal-kartel. Dak l-internet nistallum ma fucking ma jafuħ. Videos tal-UFOs, soldati jiġru wara l-aljeni fil-Brażil. Mux qed ngħidlek li nimmissjaħ dak l-internet, imma hemm bżonn doża ta' dak l-internet għax illum sar letteralment fucking ħaġa kummerċjali mill-bidu sal-aħħar. Milux kontettilkom dak il-video tal-Brażil fejn kien hemm is-soldati Brażiljani qed jiġru wara alien. Mela, sorry, d-devjazzjoni kienet għax meta ġibt l-internet, waħda mill-iktar affarijiet li kon ħu pjaċir naqra hija fuq affarijiet ta' paranormal, okkult. Kien hemm website ta' teżisti sal-lum ghoststudy.com. Ajwa. Għandha naħseb xi 20 sena xejn. Arkivju enormi ta' ritratti u videos u bil-kamera. Tissemmi xi 30 sena ilu. Għarjen daħħalna l-internet id-dar kelli 12 naħseb. Kemm għandek? 39. 2000. 2000. U kien jinteressana ħafna il-paranormal. U ironikament mendu bdejt ninteressa ruħi fil-paranormal, bdew jiġru xi affarijiet, almenu bdejt naħseb li jiġru xi affarijiet. Kif ngħidlek is-soltu. Daw tnej minnhom jiena f'moħħi ma nafx għalfejn għalkemm m'għandhomx. Tinnotaħ il-paranormal dak lura. Ma sejlu ma jinnotani. Imma għajt il-verità. Ma kienx dik il-mara twerżaq hemm fuq fejn Il-paranormal, għax jiena di ngħaddi minnha. Nagħmel perjodu twil ma nesperjenza xejn, mbagħad nagħmellek ġimgħa nesperjenza ħafna affarijiet. Mbagħad jaqaf kollox, sena sħiħa. Mbagħad tagħmellek ġimgħa. Dal-perjodu kelli daw 3 affarijiet hekk daqsxejn strambi fih. Waħda minnhom ħanibda bl-iktar waħda forsi mhux interessanti għalmenu għalija. Jiena il-kamra tiegħi mela dar tal-belt kienet tal-ostja. Qasbibien ma kellna ċertu kmamar, kienet jiġifieri il-kamra tiegħi tinfet mas-salott. U hemmhekk ġieli tkellimni fis-salott inta fahma l-bib qed ngħidu xi ħaġa u darba minnhom qed tkellimni u dad edna marrajt nafal fejn assoċjahom flimkien għax id-darbtej kien hemm ommi tkellimni dara lej is-salott. U darba minnhom nara isa kaxxa. Literalment sa kaxxa. Sa kaxxa tal-kartun. Min waraja? Għaddejjek bil-mod qed tiflowtja. Ma kienx tal-biża ma ħsarx. Imma tajba di. Imma sekonda ħansaq. Imma kienet vera xilli baqgħet jiġri. Imma ħanwaqfek waħda. Din il-kaxxa kienet ġol kamra, jew din il-kaxxa Le, dimma. Deret kaxxa. Le, mhux kien hemm. Mhux kien hemm kaxxa mal-art. Le, mhux kien. Ara, il-ħaġa li għandha mhux għax jien konvint li dak li rajt ma kienx kaxxa tal-kartun. Kienet forma ta' kaxxa. Jekk tgħid li x'kuluri kien hemm midlam u f'moħħi kienet griża. Griża. Ma nafx ma kien hemm midlam, se kienet ħaqqa roża u bidlam ma kont qed nara xejn. Imma li kellha di mhux xi ħadd waddaba, letteralment mixja lajn. Flowtja. Bil-mod. Kif? L-istorja taħħak li ġimma l-Mirko jirrakunta vera. Alla jena taħmani. Ma x'tagħmel bied l-istja? Dix tagħmel bied l-istorja? Ma x'taqbad tgħidilha di. X'ra?
Jien il-lostja, U naf. kemm kellek żmien? Le kont Kaxxa kbir, 3-dimensional, 12-13. Ejwa, le kaxxa 3-dimensional. Kaxxa 3-dimensional. 12-13, mux tifel zaħir, 5. Le, issa l-esperienzi minn isħol. Qoddim qatt ma kont mhux żgħira. Li fl-aħħar waħda li kont applikejt. Imma ġifieri di tal-kaxxa. Daqsna edin aħna hawnhekk. U qed tara baqra t-tejr hekk naf li mhux baqra hawnhekk, imma tara baqra t-tejr hekk ġifieri. Li kella stramp, di mhux kienet hovering hekk, literalment fucking line. U l-fast, Slow. slow. U dak il-ħin il-lom ma kettira xaħġa? Le. Xej. Taf kif qed nara? Taf kif nara dik jien? Eżek għandek kamera, video kamera, qed tirrekordja xena u glitchjat is-sensor. Kienet, ma kienet ċaġa ċatta, kienet ċaħġa 3-dimensional. Għax għalek saqsejtek kux 3-dimensjonali. Ġiri mux qisu qed jirrender. Le. U nsemmi meta ngħid kaxxa I mean cube. Cube. Sewwa. Se tgħidlek kif iż-żobta kienet cube jew kienet kaxxa. Ma nafx, setat kienet just a square. 2D. Imma għalija f'moħħi qalli li hija cube. Tifhem? I mean, xtaqbat tagħmel. Fakkarna nil-storja bħalli wara l-podcast. Xtaqbat tajt. Ma nafx qasji ma naf. U laqgħat. U kemm kellek żmien Mirko? Ma kontx teenager, early teens. Mhux qegħdin nitkellmu. Mux hekk. U dak perjodu li la kont nixrob, la kont nħu drogi. Xejn minn dan, kont normali għall-aħħar. Normali, within. Issa l-esperjenza l-oħra hija simili ħafna tagħha. Ġiet kellimni wkoll ommi mill-bib tal-kamra. U ommi devota għall-ostja, għadha sħallum ta' Padre Pio. Di tajba, di tajba u tad-daħdi. U aħna kena fis-salott f'nofs il-kamra kien hemm qisu biex iżejjen qisu ekka u qisu ċent bil-bala vostri. U fuq kienet tagħmel dal-istatwa ta' Padre Pio. Relikwa. Dam hemmhekk snin. Imma darba minnhom qed tkellimni u dal-ostja Padre Pio, is-sajż mhux kbir forsi fih jien naf. Piet? Piet, xi ħaġa. Dawn l-istatwetti ju. Jidher li għadu u mhux xi statwa Dak li partikolari. qed bidej hekk jaqgħu. Ejwa. Nanna tal-mara għandha wieħed, kellha wieħed ċoj. Ekkiet. Għandu bil-faxxa fideh minn għalija. Ejwa, il-tradizzjonali ta' Padre Pio. U dal-ostja Padre Pio tonħares liħ, u qed nara għajnejh jixalu ħomor. Sewa. L-ewwel ħsieb. Tad-daħ. Tad-daħ. Jiena siba tad-daħ jiena. Ma xorta hija. Għallur kbir. Għasna minn falla ħana minn f'Padre Pio. Imma għal-bidu l-ewwel ħaġa li ċirtni f'moħħi niftakar dak kien ir-raġunajt għad forsi għandu glaze fajneħ u qed jirrifletti dawl. Imma mbagħad da ma damitx 10 seconds di damet minutes. Qed inħares li ommi wara jgħid nara U tal-Padre għen, Pio. l-ommok ma tilla xej. Wara smajnija ma U laqas ta' kaxxa l-omok ma t-tela xej. Ebda minn daw l-esperjenzi qatt ma tkellimtom ma tal-familja. U wara li ġest semaħħa ma xi ħadd ieħor f'ġawek ġol Tatwa podcast. ta' Padre Pio. Le, mhux Padre Pio, kelb kien. Ma nafx. Kelb pudel kien. Kelb ta' vera. Le, statwa. Statwa. Statwa tal-fuħħar. U smajta ma xi ħadd ieħor imma qattus. Statwa wkoll. Statwa wkoll. Issa li kella partikolari peress li kienet pjuttost twila, ġirin kelli ċans naħseb x'qed nara. Ġej dom taraħ. Minutes. Minutes. Mela, le di mhux xi ħaġa għamel poppu talaqta. Kieku għamel hekk, kieku qased nirrakkonta ħielek, kit ma x'iżob ma fejn Imma ebda dak valur. il-ħin xkontet xħassi. L-ewwel ħaġa li raq ma bżajx. U dik li tifqali moħħi għax id-dar kienet beżżani. Alla blaffariet li ma narax, għasab wara blaffariet li Kiku nara. jiena qed nara dil-ħaġa jew naqbad ngħid Għax inti l-ewwel mela ħanispjegalek għalfejn. L-ewwel ħaġa. L-ommi ngħidlek rajneħ, xi xalu. L-ewwel ħaġa li ġitni f'moħħi dak qed jirrifletti xi ħaġa minħabba l-glaze fajneħ. Kemm xi glaze. Imma peress li kelli iċ-ċans inħares lejh, Jidher li dawl mhux jidher li reflection. huma qegħdin emitting light. Emitting light. Emitting light. Se da ma kienx Reflecting light. le mhux reflecting light, assolutament. U naf li ma kienx reflecting light ukoll. Għaz li kiku kienu jglazjati għajja, ġiġ daw li jista' jarmi glaze. Ma nafx. apparti Mhux hekk. illi biex Mbagħad Marija aħmar. Marjana jiġġellek hemm u allura Għajneħ, hawnhekk xejn, il-kumplament kemm hu xejn. pinpointed dan. Eżatt. Issa da għax naf forsi kuna minn jistaqsi ma kien l-ewwel net id-dawl kien fejnt, ma kienx dawl ħajx għall-kamra, ġifieri All right. ma kienet literalment
qed taraħ jixal Bħal meta għajnejh. tara qattus qed jixallu għajnejh, imma ħomora. U mbagħad wara Naf li forsi ħansaqsik mistoqsija. U kontins. teens hija. Għajnejh. Kont teens jiġifieri diġà batti triq ta' ateizmu jboss. Mhux daqshom. Mhix dik is-sabiħ, taf x'inhi s-sabiħ li l-esperjenzi li għandu Mirko huma ftit milli jikkonvinċuni. Ftit hemm nies li jikkonvinċuni. Nafxetiet. Eżatt. U bat taqbad il-ktieb u tarom hemmhekk għal-Madonna tal-kaxxa u tad-dawl, imma aħjar noqgħod Issa li kont ħansaqsejk jien ta' Patrepejo. Taf il-liġi li jagħmlu statwi u tant jagħmluhom realistiċi, issa naf li dan naf għandi ammen tagħha U di mass l-istatwa. produce ta' jkun hemm forma. Imma għajnejh hija skolpita jew għajnej għandha line apparti, ġifieri għandek boċċa isa Le, zeba. żeba normali. Mhux qed Għax ngħidlek ta' li hija- fejt ngħidlek. Mhux Peress li statwa. semmejt li iktar qattows inti. Illum hawn daw l-għajnej li jagħmluhom isa biċċa foil fil-ħabba tal-għajnej. Ma jmurx irrifletta xi ħaġa. Le. Di ara. Mhux statwa kera, imma mhix statwa li xi pereġu. Naf kif inhi, naf- Mirko. Naf kif inhi mass eżatt produced ta' tajt. kif ma fiha xejn ta' barra minn hawn. Bust. U jalla għandu xi Le, naħseb mhux bost, naħseb sħiħ. Le sħiħ u sħiħ. Sħiħ kien Whole figure. mela żgħir allura għajnejh żgħar rasu Zar. Very, Alright, diskrivi ħaġa alright. very precise. Ha, Biex qed jixelu. Diskur. Imma li jena naf li precise u naf li tnejn, għax jena kelli ċans nosserva unħares li għaparti kelli ċans niftakarni ġifiri jena I change perspective biex nara. Ekkux U rifless. dan mela, alright, meta tara l-statwa waraj kemm xi twieqi. U żgur kamra, ara, il-kamra tiegħi ħanurjom il-long shot. Il-kamra tiegħi biss kien fiha daqs dal-kamra xi 10 darbiet. Ġifieri kienet dar tal-belt kien il-pjano Nobel kienet xi Ma kieku ħaġa. jkun xi dawl aħmar eżempju ta' xi karozza. Le, minn warajja ma jistax jirrifletti. Ma emitting light qed jgħidha. Le, kienet Mhux reflecting. diġra darba u bqajt kull darba nistenna li xi Liħa darba terġa' tiġi terġa' tiġri. U qatt marġajt esperjenzajta di. Assolutament. Ma di vera tajba di vera ta' Tajba. Taddaħ għaxan kan taqqa lejli u kollha kien tħaq. Taddaħ. Però darba t-l-istorja oħra inti għaw dikinar kont tat l-istorja oħra. Ta' xi dinosawru? Il-lastja, għarrajt, taħħa, mela. Di, ma nafx ux paranormali, pero mux normali zgur. Mela, meta kon zaħir, kien għu riexxu tijaw xiftit snin ilu, konna nixtru daw il-magazines ta' dinosaurs. Sewa ikollok il-magazine. Lalla. Fin-nofs kien ikollok dik l-istampa 3D blu aħmar tilbes il-noċċali u ma kol edition tik biċċa minn Il-patchwork dinosaur. suwaw, il-biċċit. Kienet l-ewwel darba jtik biċċa mir-ras, insomma wara xi 20 jew 24 kont taqqat id-dinosawru sħiħ. 36. Kif ħanajlek għalfej, 36 bil-ġilda b'kollox. Alright? Da dettallu, għax inti l-ewwel taqqat l-iskeletru. L-iskeletru. U mbagħad itik biex taqqat Il-ġilda. l-ġilda tiegħu, biex tattih l-iskeletru. Insomma, u jiena jekk tissaqsi l-ħuti, jiena kont marit fuq id-dinosaurs. Fissat kien fin-najt traħra Jurassic Park taf kif. U insomma, u għattu kollu dal-ostja dinosauru, sħiħ minnajr il-ġilda. U da kien glow in the dark. Ejja, Ftakarom. Alright? Ejwi. U meta Kienx għattu, id-dettaljat. le kien ikraħ waħħax. Imma għalija jena Għandu rasu ċatta ekku. kont narom għet isibu l-fossils ta' dinosaur. U għalija kien jixbaħ il-fossil ta' dinosaur. U kont, Dak iż-żmien kien jisur Rolls Royce għalina. Mux ekku kien. u żgur, da ma kienx toj tixtriħ darba ta' toj, tistenna 24 fucking ġimma biex taqqat Mela biex il-dinosaur. taqqat, mela. Ġifiri għara. Usamma meta għattu kont ferħam għall-ostja bieħ, kelli jena għand il-kuġini Tommi kienu joqdu fl-istess triq. Pero, memx ħafna age bejnietna. Forsi 10 snin, naħseb xi 8 snin hemm. Ġifiri, jekk jena kont early teens u kien late teens, allora. Insomma, u għet nuriwlu dal-ostja dinosaur, kontent bieħ. Żgur inti attor jaħxi. Lalla. U niftakar, peress li kien glow in the dark, qabel irqat, qed inħares lejh faċċata tiegħi, kien hemm isa komodina, u qed nagħmel pjaċir nara ħixal Aħdar. jaħdar u sħiħ. L-ewwel darba qed nara ħixal sħiħ. Insomma, nqum fil-ħodu, dal-ostja dinosaur ma jkunx hemm.
U għal-bidu ma tantx tibda t-tekasti jew zbarazzatu ta' fatu ximkien ommi. U għat nsaqsija, fej għat il-dinosaur, ma nafx għat ma missejtu lekx. U nsaqsi l-ħuti, ħat ma jfhem dal-ostja dinosaur, u da dinosaur sparixxa mill-eżistenza. Xidwejja. Qatt ma sibtu. Għat ma sibtu, meta kien saqsi l-ħuti, jgħidu lek dak saraqu lek. Kuġin. Issa dar kuġin, kont nidħol id-dar tiegħu kuljum fej l-ostja ħajaħbi dinosaur għal snin sħaħ, ma tagħmilx sens. Xek. Sparixxa ġifieri. Sparixxa mill-eżistenza dal-ostja dinosaur. U niftakar tant kien kulħadd konvent li ħansibuh da dinosaur. Jena daw il-magazzin kienu ġibu li ħija l-kbir. Ħija l-kbir kien jaħdem id-Dolphin Supermarket u kull ġimma kien jġib li da dinosaur. Uġubba. Paċeville. Għarajt, iju. U l-ewwel biċċa tal-ġilda li kienet issieq kien ġabieli biex lansib id-dinosaur nibdieħ. Ħala. U da d-dinosaur baqa' ma nstabqat. Ostja. Sparixxa da' How sek. sad. Sparixxa. U qatt ma sibtu. Qatt ma sibtu. Ostja. Interessanti. Smajt ħafna stejjer bħal di. Per eżempju, apparti l-istorja ta' mistijaj ta' fuqa, insomma, ta' kemm il-darba sa. Però smajt stejjer, per eżempju, koppja, kollhom tifla, u kienet iġġor magħha soft toy jew dak id-dinosaur il-Barney, il-viola. Barney. U daw l-Amerika din nitkellmu din l-istorja. U mhux jifruqaw, insomma, marru x'imkien ieħor, marru holiday, u ndunaw mawġejn lura fil-karozza, ndunaw li dal-ossja dinosaur u il-Barney ħallew warahom fil-ħatta u jew fej kienu l-kebin li kienu għadin holiday fih. U da peress li għadin nitkellmu da xi 6 sigħat traveling, mhux ħajerġa' jiddur lura żek ta' Barney, fimt? Beda jgħidilha issa nixtrilek ieħor, dal-Barney insomma dit-tifla bdiet tikbi għall-Barney tagħha. Jaslu d-dar u fil-xtajlu għaw ta' qoddim Dana. qoddim il-garax għaw nsejċ jgħidu. Drive-in. Drive-in. Jaraw dan il-Barney dal il-pupu jistennijom. Kienu. Għax dit-tifla kella jisimha mktub fuq. Ġida kif travelija minn hemmhekk għalaw. U għandhom ritratti bih ġida ma tajċ ħallew id-dar warahom. Astja, dik tar-ritratti. Fimt? Għada li kiku tajt inti naf li t-tifla dejjem bieħ. Nesietu, għalla jibirek ħat manduna l-nesietu, t-tifla mux tipo. Imma da għedin nitkelmu min jaf kem travel jaw kilometri daw. Marru jisibuħ qoddim il-bib ta' dar, ġo drive-in. Fimt l-istess. Per eżempju, jien naqra ħafna minnom daw l-istejjer. U di li għettajt inti ta' dinosaur. Nismaħħa ħafna. Jien per eżempju jina ġrat li personali issa reċenti. ċuċata ħanajdilkom. Sejers għallija, garax maluq. Garax tijaj dejjem pupilla, sus pizzerija, nilbes il-crash helmet, l-4 ta' fil-ħodu, biex imun naqbad il-vapur, u smajta di, il-misluta, ta' mill-li smajta, u għallet li mal-fom, u smajta ta' kont il-ħat il-bista l-helmet, ġivi ma sajċ nħares l-isfel kif irrit. Għadak li jimma mux ħanqot fl-4 ta' fil-ħodun fit-teġ dil-ostja misluta, sta tajli misluta, għarajt ferra, fija daqsik. Għad nisallu ma nistax insiba, il-garax xsiltu miljon darba minn dikan law, minn xarilu law, nistax insiba. Per eżempju, aħna smajna storja, jina u sajan smajna storja, minna tħabib taħna, sewa, ta' ċurkiet. Ma marġin semmi jismu, għax ritib anonimu. Da kien qiegħed il-bahar, u kellu ċurket f'subajħ. U da kien ċurket minn dawn ngħidu lejna costume jewelry u minn da għandi minnhom jien iżhom skanetri u barazzek. U da qabeż il-bahar, u da ċurket tinduna mhux qiegħed f'idejh. Le, sorry, mhux hekk kien. Da ċurket kien joħroġlu minn idejh. U qabdu. Neżaw, għamlu fuq ix-xugaman, kien fuq il-beach. Mar jaqbes jom, u meta tela nesa ċurket. Qabat ix-xugaman, għamel waħdek, ovvjament mar fir-ramel mhux ħassibu. Ommi tilfet. Għaz anke mobile għalla titlef għaxseb wara ċurket. Tilfitu għat ma sabitu l-istess. Għada kuġinuħ għallu l-ostja, għallu ċurket, għallu fogit, għallu ċuċata, għallu maċ kem jiswa. Ta' karozza, marru l-ura d-dar. L-għada, ommu, għallu siblek ċurket fi kamera ta' s-sodda. Astja.
X'daj jaħlef li da tilfu fuq Fuq il-beach. fuq il-beach. Ġifieri xi darba ħansibu dal-ostja dinosaur. L-ewwel kont ħanajja xi darba tissejbu dak id-dinosaur. La. Missieri jgħid li kien tilef ċurket ilu dan. Mbagħad ma nafx hekkux l-għada jew pitada jew kemm għadda reġa' marsa hemmhekk istrinu jsibu taħt il-bankina fejn kien ipparkjat. Ma ħajdilkom oħra tiegħi. Ħajdilkom oħra tiegħi. Dik waħda tajba jien. Mela dana xi eżatt ħanajdilkom 21 sena ilu kont naħdem part-time bħala salesman. Ovvjament bħala kull salesman kien ikollu daw il-xtajdilhom hawn il-visiting cards, business cards konna ngħidulhom qabel. Bismi kun jomi bit-telefon number tiegħi tal-mobile. Darba minnhom nitilgħu Għawdex da ġi mhux Malta, da Għawdex. U konna sejrin iċ-Ċittadella jiena u l-mara u parkjajna ġu dik it-tella li titlajk minn mas-sinema, mhux minn mas-sinema, minn wara s-sinema, għax dik is-sinema hija one way u tinżel biss. Iddur hekk, tidħol hekk, u mbagħad titla' lejn il-parking ta' ċittadella, dak iż-żmien il-parking kien għadu qas jeżisti. U ta' parkjajna hawnhekk f'din it-tela. Niftaħ il-bieba hekk, u kif niftaħ il-bieba u nitfasaqajja, insib business card tiegħi. Mala. Konti ġewwa waqaf naħdem minn dan il-part-time, insib business card nadifa tazza tiegħi bismi u kun jomi fuq il-bankina tistennini. Ostja. Batta ġbar tagħmel tela waħdek niftakar il-mara. Tara qasħatem minni għattelax sibt fuq il-bankina. Għara daqxej, kalli nipparki jemmek jien. Of all places, wow, dex tinżiex mux Malta. Tajb għeda. Mela, ma ninsija għad. Dijaq taħħa Mirko. Konna telajn it-tela ta' Bormla. Ħajtin ix-xogħol ħaqra salla. Konna telajn it-tela ta' Bormla. U rajna dwalek. Xrajna? Rajna dwar, konna din grupp. Għaskelli licenzja jien, konna nazar, siħbi għallu licenzja. Preskritta taġi verissa tajda. Għetlu l-libatlu. Għetlu għandi l-blokka fuq, bat il-blokka u armejta. Jena, għetlu sambatna għaddu għalla nfittxu u mnalla minnek, għax bil-klib kienu għalla u soqna għek. U marna, wara xie 4 sijat, nfittxu għem, nfittxu. U sieħbi għalli, aħba madonna, għalli rassi bicċas ma' u da' sekk, sin da' sekk. Di tajba ta' vera u Għablek di jaz. Mela, Tista tajda. kważi sapuna sieħa kienet. Mela. Kważi Ma sapuna. larġajda. Kemm ilu? Kamilu. Babala. U allura mux Allura, preskritta. men san żommuha. Nżommuha. Ilu men, il-lostja, xie 2002? U l-ostja. Ma preskritta hija maħfura di. Il-lostja, fit-tela jem ta' Bormla. Lalla tajba edha. tajba vera tajba. Tajba, jazgur xaħtra mi għablek u. Mela. Lalla. Le, xaħat kim bħanna. Domna nfittxu jem dik il-bicċa mala. Lalla tajba di ostja. Xektar mir, xista jera għandek. Tad-dawl. Tad-dawl, tajdenna? Dik naf li semmejni, għamma rġajda ħalli namlu collection sħiħa. Fl-opinjoni tiegħi di l-iktar waħda li. Tad-dawl? Ej, Sejn dik l-narħal inqas waħda. li fl-opinjoni l-iktar waħda li kienet ċara, l-iktar waħda li kienet kbira, l-iktar waħda li ċert minna. Da bażikament is-sena kienet 2000 u naf li 2000 għax kont qed nara l-Olympic Games kienu saru l-Awstralja u kien xi tlieta ta' filgħodu. Naħseb xi tlieta ta' nofs insomma u kien hemm ir-rowing. U niftakar dak nara mhux għax jinteressani, imma jien minn dejjem norqod tard. U kont nħobb pjaċir nara xi ħaġa differenti hekk. Insomma, u kont qiegħed ma kellix television fil-kamra, television kien fil-kamra ta' ommi. Ommi kienet riqda, kienet ilha riqda mċampla sigħat. U jien kont qed nara t-television. Mela, is-sodda facing it-television. Imma kif jien kont mindud bil-maqlub fejn kien hemm sajja, kien hemm rasi, fejn kont facing it-television. U hemm minnhom biex inbiddel il-pożizzjoni u waqt li qed indur u nħares li ommi warajja nara li meħdej il-xismu tagħha xejdu l-dik ta' Komodina. Ma dik komodina kienet parti mill-headboard. Xorta komodina. Minn taħt rajt dija bajda qawwija tiela jisu Saf. mill-art ma kienx tasal sas-saqaf bħala intensità. Laqqa, siġi dawl jaqta. Ma kienx jaqta xarb. Ja pillar of light. Ma kienx jaqta, imma ma kienx immaġina, jisu dawl diffused. Taħt meta jkollok dawl diffused,
is-sors tkun bright imma aktar ma Imma jmur mbagħad il-bot, iktar titteħed, eżatt, tmut. Imma il-ħaġa li beżatni dak il-ħin għax jiena għaddin id-deskrivi hekk. Dan kien l-iktar dawl abjad laqgħat rajt f'ħajti, kien pure white. Ġieri ma kellux tinge of blue jew tinge of orange. Dak kien purament fucking dawl abjad. U kif rajtu dal-ostja dawl mill-ewwel ġifieri ksaħt. Ġifieri kont naqra fuq il-kodba dell-expression, imma jiena vera għex ġifieri qed inħoss il-bart ġifieri demmi qisu kiesaħ imma ħereġ l-araq. U bil-biża erġajt dort facing in-naħa l-oħra u għamilt qisu naħseb għamilt kwarta ifriżat ma nafx l-ostja ħanamel. U moħħi ġifieri qed jiġri u qed nibżax warajja hemm dal-ostja dawl. Eventwalment naħseb għaddew xi kwarta erġajt dort biex nara x'hemm u ma kien hemm xejn. U għadni sal-lum ngħid kieku kelli Jiena naħseb. nofs bajda mur nittawwal x'l-ostja kienet. Jien kont Ma kienx dawl. Kienet eh, beżżak Tgħid iżjed. tkun Eh? werwer ma tistax Jaf kienet tgħid. beżżak iżjed, jaf kienet Ma Ma nafx. tistax tgħid. Jien Tiġri l-lum mill-ostja mmur. Ma tistax tgħid għax tkun imwerwer, ma tibqax Imma dak tirreaġixxi kif iż-żmien, tkun. issa di fejn tidħol għalfejn bdejt ngħidilkom li jiena kont nibża midlam u speċjalment nibża midlam f'did-dar. Niftakar l-ewwel ħaġa li ġiet nifmoħħi meta bdejt niġi naqaf sensejja bdejt ngħid kif il-ostja ħanibqa' ngħix id-dar jiena. Jiġifieri jiena kont konvint li tant ħajkolli paranoja u biża minn did-dar li naf ma nafx l-ostja ħanagħmel. Mill-għada niftakar L-għada tad-dawl. mill-għada. Reġa' saqġi l-lejl, jiena kont konvint li jiġi l-lejl ħanet werwer, imma mill-għada qisu għaleb switch u jiena ma bqajtx nibża midlam f'din id-dar. Jiena naħseb li kienet Dawl. multiple times se jipprova jtik xi messaġġ. Jien hekk naħseb ukoll. U inti Jiena għandi storja. Hekk naħseb. Għandi storja ta' xi U ħadd. di damet kienet ġifieri l-istess ma kienux flash u ntfiet. Jiena Ġenti, naħseb rajt il-ħin id-dawl, kollu- kemm dom tħares liħ dawl. Ara, ma nistax ngħidlek li domt minuti għas sempliċi raġuna għax ħaraj taħti. Però Ma milta xar sekondi. Bela, żgur li għamilta xar Għandi storja jiena Mela, eżatt mela, bħal mela. tiegħek. Nixtieq li Xar sekondi taf kemm matwal. li jiġi jgħidha men. Nixtiequ li jiġi jgħidha men. Għandi storja eżatt bħal tiegħek men. Kienet l-isptar fejn ommu għadha tmut, eżatt bħal tiegħek men. Letteralment nixtiequ jiġi jgħidha men. U vera jgħidha men. U dik li hemm striking li għad nisa l-lum. Ġifieri mbagħad jiena eventwalment xogħol li kien eżatt. nagħmel dawl għal television u film. Eżempju, ktajt li HMI, kemm huwa abjad id-dawl ta' HMI, xorta mhux abjad daqsda. Jien naħseb kienet jipprova jgħidik is-sinjali. Ma xejn. Messaġġi. Imma di xi ħaġa oħra Di tifqali moħħi. vaga, u vaga Ma xi ħafna, zopp irid jgħid bihek, xi ħadd irid Vaga. jgħaddi li messaġġ. Sorry, fucking ma Eżatt. fimtekx, man. Ma nafx, ma Mer nafx. korrespondik. L-istess risposta li tajt il-sajan jien fid-disa episodju meta kien għalli xaħat irid iwassallek messaġġ u jiena għatlu hekk qed jipprova jgħiddi l-messaġġ, tlu l-messaġġ mhux qed jasal. Tiftakaru? Kont l-istess tweġiba tajt jien. Għax vaga. Għaliex ma tiġix jekk inti titwassal li messaġġ? Dejna ngħidu tal-kexxon l-ewwel. Tal-washing machine. Iwa, Ġili ma- għaz persuna oħra ma nifmu, Iwa, għax sejja nkunu. alright. Mela, ara, Ma bħalma orieħ dawl. Ġili tirċivi messaġġ minn għand bniedem u għaz kun taf xillu. Ma mhux eżattament messaġġ ifhem jista' jkun pereżempju. Alright. Imma l-irrit ngħid jien l-ewwel da għal punt fucking validissimu. Il-dak ir-raġel tal-qattus li tafaw ġol washing machine. Bada jiftaħlu l-kaxxu. Ejwi, għalena Tax fezzaċ għalina. Għax ma ftaħlux il-washing Naqbel. machine mill-ewwel. Alla. Ejwi, Jekk inti veru. ħadd effert, Ma l-effert biex tiftaħ fucking kaxxu. L-unika ħagġa li Iftaħ nħalli il-di. jena, illi Il-bieba. hemm ċerti affarijiet li forsi aħna ma nifmuhom. hemm ċertu pattern. Hemm ċertu pattern li Se jekk aħna ma ma dik, nifmuhomx, ma nifmuhomx. Issa. It's an easy answer. It's an easy Bħal answer. kattoliċeżmu, It's an easy għalla answer. l-ekk Imma jiena 100% it's an easy answer. ħaniprofa nwieġeb. Imma it's there, ma nistax ngħid li ma xejn. Jien għandek raġun jien għandek raġun. Issa jiena ħammullek fuq talim ta' fej jidħlu angels, demons u daw l-affarijiet. Daw jaħdmu fuq binarju ta' ċertu setta regoli li huma ma jistax jindaħal
fil-bniedem, allura indirettament qed jiftaħlek il-kexxun, mhux qed jiftaħlek il-bieba, tiftaħlek il-kexxun to make you aware biex inti tiftaħ il-bieba. Ġi mhux kif ħanaqbad ngħidilek. Daqisek inti għandek it-teacher. Il-teacher jafa risposta. Eżatt. Imma lilek irid biex jgħalmek qed jipprova qed tippruvaw tifhmuni x'irrid ngħid jiena qed immur fuq ancient knowledge issa. Illi jekk dawn huma il-fabled angels and demons, sa tajli angels and demons x'inhuma, Alla mhux iżem, ejwa, whatever they are. Imma jekk dawna jaħdmu fuq dan il-binarju li mal-bniedem mhux suppost jindaħlu li jinteraġixxu jistgħu. Imma mhux b'mod dirett. Allora jien analis jekk inti pereżempju jekk jiena naf li inti ħad titla' fuq rota, kollha ma nsemmix affarijiet oħra, titla' fuq rota u inti fuq din ir-rota kont ħataqa u tweġġa u tikser saqajk, sewwa? Flok jiena niġi ngħidlek analisi isma' titlax fuq dik ir-rota x'int fimt x'nagħmellek naħbilek ir-rota. Jew intik puncher. Qed tifhimni x'qed ngħidlek. Meta jiena biex tajtek puncher l-effert huwa kbar. Milli kieku ġejt fuq ngħid u ngħidlek analis tpoġġi ma nħalli l-bib miftuħ għax la m'hemmx spjegazzjoni u laqas int m'għandek spjegazzjoni tagħha. Le messa li għaddew 26 sena għadni, s'issa ma nafx. Appuntu, ġifieri il-fatt li inti għadek mingħajr spjegazzjoni. Mhux ħajkollok spjegazzjoni, mhux ħajkollok risposta. Mela jiena mhux ħanejt li hija. Mhux ħanejt li żgur hija paranormali. Ma taf għalfejn. Ma nistax ngħid x'inhi mela jiena. Ma kif tista' tispjega dawl ħieġ minn ġolar. Ma tistax tispjega. Allura nħalli. Mhux awtomatikament paranormali. Issa ovvjament. Paranormali eżatt. Biex nantiċipa l-mistoqsijiet tan-nies. Allura nħalli l-bib miftuħ għax ma nafx x'inhi. Bil-fors tħalli l-bib miftuħ. Bil-fors. Biex nantiċipa. L-istess qegħdin fuq l-istess paġna. Nantiċipa l-mistoqsijiet tan-nies li ma kienx hemm bozzos ma dawn l-affarijiet ovvji. Eżempju id-dawl. Ma kellix tablet dak iż-żmien żgur. Le. Mhux hekk għax komo pereżempju reċenti di ġrat lejli. Jien ma norqodx bil-mowba ħdejja, qatt ma norqod bil-mowba ħdejja. Imma reċenti l-arloġġ kien qiegħed bla batteri, jien norqod bl-arloġġ. U dal-arloġġ ħallejtu jiċċarġa mal-lejl fuq dija u insomma. U rrid tinqum fl-4 ta' filgħodu. U għad fakit qed ħajkolli ndaħħal il-mobile. U jiena nsejt illi jien raqqat il-mobile miegħi. Daqqa l-Madonna jaħdem bil-lej. U bad fakin messaġġ. X'issa tgħidha filgħodu. U jiena rqat, rieqet. Sorry. U f'daqqa waħda. Ma nafett illi niftaħ għajnejja, ma kombinazzjoni niftaħ għajnejja. U nara raġġ ta' dawl l-ewwel ma ġini f'moħħi dak. Ostja, bat il-mobile. Mela, x'istejjer għandek iktar? Inti naf li għandek xi żewġ esperjenzi oħra. Waħda minnhom ġrat fid-darba mhux essaċ tiegħi, però jien id-dejq ngħid affarijiet li mhux tiegħi, però dejn ħanajda għax naf il-karat ma diġrat il-ħija u naf li ħija laqqa tkellimna fuq da suġġett. Law xi wieħed, ġifieri meta qaleli tipo l-aħba bella ħnina insomma. Da li ġara meta tlaqna kollha mid-dar kienet baqa' għandna bistoqgħod hemmhekk. Eventwalment mietet in-nanna u d-dar birġgħet marret għax dik konna bil-kera aħna. U niftakar meta kulħadd kien tara kont saqsejtu l-ħija, konet nagħmlu xi biċċa xogħol fuq xi set tat-television. U għatlu kellek hekk xi esperjenza d-dar jiena u jiena kont konvint li ħajdli xi l-ostijiet tajt. U somma, u kellu esperjenza, ma nafx kemm kellu żmien eżatt, ma kienx tifel, kien naħseb teenager ukoll. Waħda għandna wieħed mit-tzijiet tagħna żgħir fl-età u kien joqgħod dik id-dar ukoll. U dak kien jixxerja l-kamra tas-sodda miegħu. Sid il-kamra tas-sodda li eventwalment saret is-salott fejn għaddiet il-kaxxa. L-istess kamra ġifieri. Aħna l-beldek il-kċina kienet il-kamra ta' ħija. Bil-forsa mxie porta. Insomma, dak kien bil-lej, it-tiju kien riqet, u ħija ma setax xorqot b'xi mod. U kien hemm is-sodod facing il-bibien, ġifieri hawn bib on the right, u kif tidħol faċċata hemm il-kamra tiegħi. U dak kien qiegħed imqajjem jara figura ta' persuna dieħla mill-bib, tħares lejh
u tidħol fejn eventualment kienet il-kamra tiegħi. Jekk niftakar sew, peress li mhux esperjenza tiegħi nisbali xi dettalji, ma kien liebes qisu trench coat qisu twil ukoll kellu kappell. Għalhekk għatlek. Simili, Għax forsi konnotazzjoni ma dak li rajt jiena. Imma meta eżempju saqsieħ ma kien translucent kien jixal jgħidlek literalment jisu fucking daħal raġel jiġri dan li kieku tiġri ġo post pubbliku ma tindunax li dan mhux bniedem. Dak mhux u entità. Ifhem il-ghost ġew impinġija translut. Ejja di xi ħaġa reċenti ħafna. Fil-novels tal-Victorian qabel meta mebda safejna fjena u saqsejt naqra fuq AI u hekk ma jidirx li hemm kitba qabel da żmien li l-ghost kienu jidhru translucent. Rari smajna storja ta' ghost jew deriet jew xbijat li huma translucent. Rari naħseb s'issa qatt ma smajt. Per eżempju, li rajtina dejjem nis rajtin. U biex nżid biċċa żgħira ma' din, again mhix storja tiegħi imma niftakar dettal li rrid ngħidu. Qabilna f'dik id-dar kien joqgħod xi tabib. Skont ħejja kien dak it-tabib li kien joqgħod Hemmhekk. dik id-dar qabilna. Għadx darba rajtu ritratti jew. Le. Għadd. U kif jafu? Gut feeling. Ma naħsibx li gut feeling, naħseb għamel xi connection b'xi mod ma għalaħiex minn sormu, però ma nafx id-dettal fil nerġa' nsaqsija. Interessanti. Did-dar nixtieq immorru nagħmlu ghost hunt fiha jiena. Illum boutique hotel illum. Miskinant minn ġiet. Min jaf jekk hemm xi Qabel tlaqna mid-dar diżastru. Eżatt, min jaf. Interessanti issaqsihom dal-affarijiet, forsi qatt. Però ma ara qatt ma tkellimt ma' ħudi oħra f'xi ħaġa hekk. Onestament qatt ma tkellimt. Però huma qatt ma qalu li raw jew esperjenzaw xi ħaġa. Ma jista' jkun li bħalma inti żammejthom sigreti għalik għamlu l-istess. Jista' jkun. Speċjalment la darba saqsejt wieħed minnhom għallek storja. Ġifieri qabel jekk issaqsi lill-oħrajn jista' jkun li esperjenza. Jew l-omok? Le ommi le, mommi ġieli tkellimt fuq hekk. Ommi min jaf hija bniedma ferħija bi poxxa taf kif naħxej. Sakemm ma jiġri li xi ħaġa vera striking żgur mhux tagħti każ il-paranormal żgur. Kellek oħra tajba. Ejwa, sa di l-iktar waħda li toġob il-kis. U jien għetlek li ħad irċivi ħafna. Jekk ħanet tgħidha di żgur ħad irċivi iktar. Dell-istorja. Onestament ħanajlek, ġifieri naħseb mill-istejjer kollha li semmejt kollha interessanti tal-kaxxa, ta' Patripiju, tal-dinosawru. Pero di l-iktar storja li baqa ġo moħħi mill-istejjer kollha li għatli. Sa din, peress li kont żgħir ħafna għalija il-memorja tagħha, ovvjament iddegradat biżmien, imma għalija qisni għadni niftakar daqs l-ewwel darba, ġifieri għadni niftakar id-dettalji, l-ħsejjes, il-kulur fejn kontx kont qed nagħmel. Ta' bażikament ġod id-dar tal-belt kellna isu fetħa fil-ħajt, l-armarju ġol ħajt. Ġifieri għandna bħalu bħala antiki kollhom ħafna. Imma isu bieb. Imma jkun imħaffer fil-ħaw. Mħaffer fil-ħajt. Ġafef Ġafef kellna ħafna xkafef. Eżatt. Dak il-bib kien tal-ħġieġ, u x'ismu bil-pennis ta' ħġieġ hekk insomma. U fil-xkaffa tisfel kon żgħir u kellna dawk is-souvenirs tas-soldati Ingliżi. Kelli eżatti Ħana nispjegawlhom x'inhuma. Issa nagħmilhom ritratt. Londra, minn kien jitla Londra fl-80s u 70s. Kienu jġibu magħhom ma nafx tiftakruhom dak it-tubu tal-plastik. Tubu tal-plastik karta. Bit-tab. Kien ikollu eżatt l-Scott Guard ġewwa kien ikun pupu dak il-kappell twil iswed tas-sufi. Tagħti iktar dettalji għax issa torbot ma' xi ħaġa għax ismu. Insomma, jiena niftakar kont żgħir u ftaħtu dan għalija soto biex nilgħab bih. Kienu jiffaxxinawni lil Ejwa. Kellna aktar minn wieħed. Kenna jidir li wieħed libes l-abjad, wieħed libes l-aħmar żgur. Dan specifically dak li kien libes l-aħmar. U dan
li kien jaffaxxana meta kont żgħir li meta tmiddu jala għajnejh u meta tagħmlu dritt jiftaħ għajnejh. Jiċċaqalqu kienu l-għajnej. Jien jidher li le ta' Ejwi, jidir jidher li misbuħajn kienu. Dan jidir li u ħanajdlek għalfej ukoll. Mela. Jekk hawn xi ħadd għandu għad fadallu minnhom dal-pupi forsi. Fuq Google issib ritratt, santa la Kieku ritratt. jgħidilna di tal-għajnejn. Għax, safejna. Nafallim, Live daw fact check. il-pupi ta' Uħalqu minn għalija. daw il-pupi li jpoġġu toilet paper kienu. Tiftakruhom. Dawk Dawk għajnejhom u l-istess jagħmlu hekk. Il-ballerina Spanjola. Il-pupa tal-toilet paper ngħidilha jiena. Il-ballerina Spanjola. Insomma, jekk ma jiftaħx għajnejh ħadd indunaw għalfej l-istorja ħseb li jiftaħ għajnejh. Souvenir Scott Gardak. Ile English garda. Mhux Skoċċiż, Ingliż. Ma Scott Gard jgħidu dak. Ma saqqalla, fattejtni hawn. Minn għalija gold, jista' jkun kellu gold. Ma nafx taqti aħmar. Ħaresna għalej dawn. Lim Eħe, wieħed, ħallima. tini r-ritratt. Bħal dan. Kellu xi ħaġa gold. Minn għalija kellu l-bokla ta' ċentorin gold. U l-strajk Xina kellha kelli ġisni gold. minnhom met nipprova tant hawn varjazzjonijiet. Mela, bħal. Awra. Ejwa, għandak raġuni. Għandu estrina veru. Ejwa, stjef, ħajneħ. Irranġal ma jkan. U anke inti. L-lum naraw kripi, dak iż-żmien konna normali. Jisu ħaj, jgħat ħaj. Kif jgħeddak il-telefon? U dika. U minn ix-xert saqajh kienu fixed. Fixed. Fik saj, amigo. Id-deħ bis kellu jċaqal u dak. Minn ix-ċert. L-ideja tiegħi li għajneħ kienu mizbuħajn, Le, le. għandak raġuni, jfetħu vera. Għawara sibt minnhom ara minn dud bajneħ maluqin. Daħu. Mela. Għandak raġun, ostja. Trid nibatu l ir-ritratt. U jibatu Santa Ħalli forsi tkun Iktiblu tittellaw. vintage, għax inkella ma jitlalekx. U bażikament, insomma, peress li dakellu għajnejh jifetħu jingħalqu, qed nimmaġina li f'moħħi kien toj. U ftaħtu minn ġoda t-tubu u dalu. Tad-daħ. Ta' ma għalla. Dal-ostja pupu qabat jimxi. Le, zom. L-ewwel qabat jimxi u waqt li qed jimxi qed nisma' qisu mechanical noise. Qisu qed jimmarċja dal-ostja pupu. U jien kont żgħir forsi kelli 4-5 snin, ma again jien bdejt nitkellem kmieni ħafna ta' sara kont nitkellem, ġifieri. Tal-ostja pupu mexa għal subajja. All right. Fetaħ ħalqu u gidim li subajja. Mhux qed ngħidlek dak il-ħin, meta kont żgħir mhux li bżajt minnu għax paranormali. Qasta dilek minn moħħok. Imma kienet stramba fis-sens ix-xokk. Sta ma jistax jikdmek għax daħal u misbuħ. Eħe, imma dika detta li ġej iktar tard għalija wkoll. U dan speċi tal-laqtu lem u tlaqt lem rridx nalab bih iktar. U mbagħad għaddew is-snin. Kont kelli qisu l-istess naħseb dik il-ħabta tal-early teens u bdejt niftakar f'dal-ostja pupu. U għatħammur nara nsibux forsi ħlom ta' imma lek kien hemm sibtu. U jien ma tlek xajneħ u jien kien minn għalija li ħalqu wkoll jinfetaħ. Imma da ħalqu kien solid. Biċifieri ma jinfetaħx. U niftakar meta sibtu rajt ħalqu ma jiċċaqlax. Ekk rajta vera, l-alla kem kont minn għalija. Issa ħansaqsik dettal. Meta dal-pupu talaq jiġri? Jimxi, whatever. Forsi mexa. Inti x'għamilt, ġifieri meta gidmek? X'għamilt inti? Meta gidimni, speċi ta' tlaqt lem għaw U tlaqt. Ġiemela teknikament il-pupu issa qiegħed barra minn ġol kaxxa tiegħu. Ejwa. Kif raġa spiċċa ġol kaxxa? Jiena ma tfajtux postu żgur, nimmaġna li jekk sabitu ommi barra, rġet tefatu hemmhekk fis-sens. Dak huwa dettall interessanti, fimxiet ngħidlek. Ħadana kif raġa daħal ġol kaxxa? Min għala qielu lagħtu. Imma nsibu plausible li sabitu u raġet poġġitu. Le, tagħmel sens ovvjament. Ma jien naħseb twet jien pretendejt isu ħajaj li arġajt fajtu f'postu jiena. Le, zabbab. Go, xkont ħanajlek il-lalla kellek il-kuraġġ. Le. Jien ma naħsibx li kien ikolli il-kuraġġ narġat f'postu. Fimt? U dam, meta fetaħħal u gidimni, jien nitħaqax peress li f'moħħi ċara, snienu kienu bil-pizzi. Jisom. Tiftakru għattara da dettalli ġifieri inti? ċar kristall.
Sninu bil-pizzijek, jisum bħal meta impenġu snin ta' xark meta konna tfal. U l-ewwel mexa Ħansaqsik xi ħaġa oħra issa. Baddar lejja, u mbagħad gidim li subajja. Ħansaqsik xi ħaġa oħra issa. Fejda ma jemmix fil-param. Jiena katlu dik l-istess ħaġa. Imma ħansaqsik xi ħaġa oħra issa. Mill-memorja minix qed niftakar li hemm film Le. illi jiġri xi ħaġa. Ġie suġġestjonatu forsi it was implanted a false memory għax inti taf li inti ġieli aħna jkollna memorji li nagħmluhom tagħna ma jkunux tagħna tkun rajthom film, rajthom xi ħadd qallek storja u inti tagħmilha tiegħek. Mhux għax tkun trid. Imma inti awtomatikament jgħaddi żmien. U qisu issa l-esperjenza għatti li inti l-istorja u automatikament isni għax tajjien. Għax ikun għadda żmien isek tagħmilha tiegħek. Jena qed ngħidu l-Mirko, ma jmurx darba jekk jeżistixxi film ma nafx ta' forsi għaw xi ħadd pereżempju bħal Fabio li jara film dak il-films kollha u forsi dilettant ħafna tal-films u jifhem ħafna fil-films. Jiena ovvjament. Jiftakar li hemm film dat-tip. Fimt? Jekk in-nies jafu b'xi film partikolari, Jiena ngħidlek. tuni t-title, però jiena Jien smajtu darba oħra diġà, jiġifieri u nemmen li xi ħadd oħra jibgħatilna. Sa naraw. U ħanejlek storja oħra ġifieri stramba wkoll fuq it-tojs. Smajt żewġ l-istejjer l-istess toj, ma kellhomx dat toj daw it-tnejn min-nies u jsibu dat toj f'qalb it-tojs tagħhom. U l-istess toj ġifieri rocket li tagħmel l-istorbju. U it-tnejn li huma ġifieri u qed nitkellmu daw għandhom Ma fimtiex imma l-istorja ta' xi ġifieri, ma kellhomx dat toj. Ma kellhomx dat toj u sabuh f'qalb it-tojs tagħhom. U t-tnejn diskrivu l-istess toj. It-tnejn min-nies ma Ma jafux li kellhom. Ġifieri jitfaċċa toj li int mhux tiegħek, is-suq ma qatt ma rajtu. Eżattament, ma tojs tiegħek. Issa jekk in-nies ħajbata fuq din l-istorja, jiena lija l-iktar affarijiet striking li nqishom bħala simili jekk jagħmel il-ħoss. Jiena tajtkom il-ħoss li smajt. Però Robotic. ma mħoss ieħor mhux ħanajt x'inhu apposta biex jekk ikun hemm xi ħadd Alright. jibgħat ngħid alright. Mela forsi Ġrad l-istess. darba oħra. Tajba, interessanti. U kien jimxi literalment. Qisu Issa da ħanajdulhom ukoll. erretika l-ostja kien jimxi, da mhux Xi ħaġa li m'għadniex li saqajh daw kienu fixed. fixed. Idejh kienu jċallu. Saħ fixed. U daqba jim. Daqba jimmarċa. Xara kit. Ġara. Sajt il-ġat timisni. Vera, ta' kelba. Live ostja. Vera, naħlef. Ħassajt il-ġat timisli għaw. Kien hemm issa having said that kien hemm film fil-fatt waqt li titkellem kont tinfittxu tajt li x-xillostja kien il-film kienet minni series ta' Stephen King. La Dreamscapes. Le Tommy Knockers. Tommy Knockers. Ġifieri dak kien novel tal-87 imma s-series kienet fin-93. Però kull ma naf li tinvolvi xi pupi imma tgħid li x-xillostja kienu jagħmlu. Ma tittara jekk kienx Niftakru Tommy żmien Knockers. li qed tgħid inti jekk kontx stajt rajtu qabel jew le. Ma naħsibx ta'. Which is a bit Lemma jista' jkun ikun raħ wara. wara. Ejwa, jista' jkun ikun raħ wara u Di xi bena. ħaġa, di da punt vera fucking tajjeb li nixtieq xi darba nixtieq niddiskutuh li l-moħħ jista' eżempju, False memories. Iwa, eżempju, hemm każijiet ħafna fejn nies raw il-xi ħadd qed jispara xi ħadd point blank. Huma konvinti li dak il-persuna imma li jkun ġaraw li waqt il-line-up inti tidentifika persuna u l-memorji tiegħek kollha immaġina għandek blank face. Aħda dal-blank face imliħ u inti minn li kont rajtu from the beginning. Fil-fatt hemm kas l-Italja bħalissa. Last Tragedy 4, ma nafx hekk smajtu bih. Daw wieħed fuq is-sodda qatawlu onqu u dan identifika persuna li l-lum qiegħed il-ħabs ġifieri għadu l-ħabs u l-mara tiegħu u da jaħlef illi l-dara. Però meta illum il-ġurnata din jinvestigaw lejjene u insider u hekk qed jiskopru li
il-pulizija iffidjawh meta u kien mimli drogi jew mimli painkillers u hekk. Allora huma qishom bnewlu. A false memory waqt li u kien qisu ħanajdulu dragjat. Fimt? So ġew jgħidu l-isma analista tiegħek id-daqqa u jiena. Jekk tismaħħa inti dik f'dak Eżatt, programmak. Jena bħala, le, ma tas-CE5 ukoll. Jien dik kont ħansaqsih fil-fatt. Fil-fatt kont ħanalaq biha jien di. Rigward, issa insa l-paranormal eżin spiriti u għajdulhom li trid apparizzjonijiet u hekk. Għawek ħana qabdu f'topik naħseb ħanamlu xi joħra ma. Le, għenamlu in a nutshell. In a nutshell. Il-fenomenu UFO, illum inti. Where do you stand? Mela, għandi conflicting ideas fuq. Mela. Il-fakab ta' topic li peress li ħafna mill-informazzjoni għadhom il-lum stessu ħarġu it-tinibeġ. ħarġu t-tinibeġ ta' informazzjoni. Rajt il-videos, wieħed ngħidlu. Ma tafxin il-fakab. Tnejja. Li bħalissa l-informazzjoni qiegħda kważi 100% ikkontrollata mid-DOW. Eżatt, ejju. Sewwa, jiġifieri u daw tawa konnotazzjoni militari. Meta dat topic jagħmluh bħala topic militari, jiena Mela insijom daw il-files. Xej. Insijom minn jorom, isom qatt ma ħarġu daw il-files. Issa qatt ma rajthom dawk il-videos. Ma mill-esperjenzi tan-nies, mill-videos li hemm online ta' nies bħalna. Mill-esperjenza tagħna personali issa through the CE5 sunti inti rajt u esperjenzajt ukoll u rajt il-videos li u rajtek jien tal-ewwel esperjenza meta kien hemm Zajan u ta' dik l-esperjenza tas-sena l-oħra ta' April. X'taħseb? Ara. Di tkellimni għat iftakar sa meta kienu Andrew Zoppardi. L-Andrew Zoppardi għatlu hekk, kollok tajdli il-paranormal eżin iħirsa whatever ngħidlek xej, forget it. Fej jidħol da topic ma nistax ngħid xej, forget it. Jekk tgħidli x'inhu ma ngħidlek ma għandix fucking idea. Imma anke mill-esperjenzi ta' meta jiġu n-nies hawnhekk. Ma you don't dismiss it, ġifieri. Ma tistax. Jiena ma nafx kif il-nies. Ma allura sekonda waħda. Impossibbli. Sekonda waħda permetti li ħaġa. UFOs, you don't dismiss the topic. Naqblu? Le. Nista' ngħiddi qabel ma tkompli. Għanna problema, ma. Min jiddismissjaħ ikun fucking ignorant. Għanna problema, xie Malta iktar jinteressom il-paranormal eżin ghost u affarijiet. Le, arħila. Le, imma zamna, le. Imma dik da fattur importanti. Hemm spjegazzjonerja wkoll sa. Fattur importanti, imma. Le, ma jena mux bdik li kont għax nixtieq ngħidielu l-mistoqsija. Tagħmel sens. Diħa tkompli ma li ħassaqsih. Ma tafx ħansaqsih. Imma naħseb li ħaskompli ma. Lady morru retrieving. Sambat għajdielu li ħatajlu, naħseb nafx ħatajlu, ma mela topic UFO, you don't dismiss it. Imminti għatma kellek first hand experience ta' UFO. Le. Ħlif forsi darba minnom rajna dawk it-tletti dwar konti hemm ġbittom inti. Imma ma nistawx ngħidu isma' that's anomalous. Kienu strambi. Anomali. Imma ma tistax tajt il-rajt għalla xi plattina fuq rasek. Assolutament. Mela UFO topic you don't dismiss it. Imma mbagħad esperjenza jdaw l-esperjenzi li rrakkontajt illum u inti qed tajt forget it. Kif tista' tgħidilha forget it? Ma tistax tgħid forget it laqas. Mela ara, ħanibdew mill-iktar x'ismu. Dejjem hemm ara, jien dawl ħafna minn dawn l-affarijiet rajthom jien biss. Ġifieri, m'hemm ħadd li jista' jgħid kont miegħu għad-differenza. Arrajt is-CE5 kull ma rajna tliet dots, imma rawhom 15 ruħ. Qed tifhem, ġifieri sighting hija pjuttost ma fiha xejn, imma rawha ħafna nies. Imma f'xorta ma tistax. Kieku kien hemm xi ħadd ieħor li ra imqar esperjenza waħda li rajt jiena ngħidlek hemm valur fiha. Mhux inti, sorry tax ħanajdlek. Ġifier inti qed tgħid illi esperjenzajta inti,
personali. U waqqa l-dak tiegħu nnifsu. Mela, Daqsekki. ejn Ġinti l-qaset temmen l-lak n-nifsek allura, qaset temmen lajnejk. Jiena nistammur fil-punt ta' xista dak, għax jien għamilt sentejn id-debatti jek għattu sejja u l-lum il-ġurnata nistanejt li rajt Sajja, nanki jiena xatlek li l-ek. Għatlek jiena kelli dawk l-erba esperienzi, jekk s-saqsin il-lum najlek, stjaqsna fekk għaddejġ minna, semmek najdilek. Eżempju, era, jiena nista' nitkellem fuq l-esperjenzi tiegħi biss. Ma nibdew, l-ewwel waħda meta għatlek rajt dik il-figura kbira. Ħalla kien hemm midlam. Ma rajt xejċar, jista' jkun ta' tifel kien hemm iktar mill-immaġinajta forsi xi tip ta' paridolja. B'xi mod kien hemm xi coat hanger jien il-lostja nafu ġiet forma ta' bniedem, ġiek ma tistax tajt. Ngħidu dik orrajt. Il-kaxxa. Tal-kaxxa tir. Ma jien naf. Patripiju, kam għamilta xar minuti għad? Patrimiju nid-dizmissja. Tajba. Il-kaxxa u id-dawl għalija. Il-kaxxa u id-dawl. Jien għalija kollha. Jien għalija. Il-kaxxa u id-dawl. U s-soldat jietemmu koll għal xiex għax dik ta' Jiena l-unika ħaġa. Eżempju, Padre Pio. Kolla tittijom il-valur u Ma tistax ittihom kollha l-istess valur. Le, ma kolla ma edinem. Kollha qegħdin hemmhekk. Eżempju, Padre Pio. Forsi kienet miża identifikax u vera kienet hemm xi ħaġa. Madonna xar minuti tħares leħ. Imma l-affarijiet jirriflettu iwa. Imma tad-dawl. Minti għat li għamitik. Iwa, jiena krajtu dak il-ħin. Imma nista' ngħidlek żgur id-doluri kienet joxar ma nistax ngħidlek. Imma li kien hemm dawl dik ta' 2000 li ġej mill-art, dik l-unika ħaġa. Li inti ċert fuqha. Mhux għax ċert fuqha. Li ma nistax insib soluzzjoni assolutament tagħha. L-oħrajn kollha tista' b'xi mod. Sorry, ta' rispett kollu għalla. Għax dawlu mal-art, orrajt, vera m'hemm spjegazzjoni għalih, imma daqs kemm hemm spjegazzjoni għal fucking pupu Alla jgdmek u jitlaq jiġri. Imma kont forsi jien ngħid, jiena skont ma kontx qed noħlom. Jiena f'moħħi kont hemm qajjem. Imma jekk tgħidli x'ġara qabel u x'ġara wara ngħidlek fucking ma nafx ġara qabel u x'ġara wara. Ġifieri l-event niftakru. Ma jafx kien hemm qabel f'dik il-ġurnata. Ma stax inkun ċert. Ma inti ħad tiftakar kollox. Dik sa ċertu punt ma nistax ngħidlek ma kontx qed noħlom, assolutament. Naħseb jiena ċert li ma kontx qed noħlom. Ma nistax intek garanzija. L-oħra ċert li ma kontx qed noħlom. Tad-dawl. ċert 100%. Għax l-għonet dom ta' għall-ostjam għajjem waraw. Imma dik bis li ċert minna, l-oħrajn ma nistax najlek li kaxxa tir, xill-ostjaj kaxxa, ma nafx. Dimma kienx ħaġa definita tixal, ma nafx, ma minn nifak. Issa, ħanarġa naqbizlek fuq il-kaxxa. Meta tajt kaxxa? Kaxxa 90 degrees? 90 degrees. Cube. Iġu ma kienx bler. Le. Smaġġ. Le, kaxxa. Kaxxa. U kienet cube, mux rettangaw, mux U minn fej. sajdi twal minn fej daħlet u minn fej ħarġet. Le, għax dan huwa dettall. Tad-daħħar ilek għal-fej tad-daħħa. Għax qisu ġiet off-screen, għax peress li hemm il-frame tal-bieb, ġiet minn wara l-ħajt. U marret għal wara l-ħajt. Kadditik. Biex nkunu ngħidlek 100% x'ġara. Mela hemm ommi mal-bieb u dil-kaxxa hawnhekk ommi. Għaddet minn wara rashom. Għaddet minn waraja u mbagħad raġgħet ġiet tidher għall-komplement. Biex inkun 100% fis-sistema. 100% preċiż. Bak fis-sistema. Mhux bak Kemm kien kbir Amir? Interessanti wkoll. Miżħajra. Isa. Kelli kaxxawk ma dixaw. Tiftakara dik l-istorja ta' dak il-raġel li sab dik il-cube. Għawdi ħanurrilhom fuq il-kamera. Isa da' daqs, però iktar baxxa, forsi daqsik hekk. Isa da' daqs. Kienet żgħira? Le, ma kienx żgħira, ġifieri. Xkont ħassaqsih? Mhux pixel. Tiftakara dik l-istorja ta' dak li ra l-cube għaddejja minn mal-ajruplan? Dak id-daqs isemmija, ma kienx kbira. Jiena nista' ngħidlek eżatt daqs x'kien fiha għax kienet viċin. Ħafna fis-sens.
Ġiri ma tantxin żbaljat Kif fil-proporzjoni. il-lossja taqbad tispjega ħadi. Ma nafx. U ħanarġaw mmorru għal dik il-mistoqsija li qalet Annalise fil-bidu. Deritlek, deritlek din il-kaxxa, ma għaliex? Għalek il-kurzita. Imma għaliex? X'messaġġ għaddietlek? Rajt kaxxa, alright, thank you. Dejjem inti meta ikollok esperjenza li l-esperjenzi l-lum il-ġurnata nikkalkulhom fuq pattern. Sawa, dejjem insegwi l-patterns. Mena min jiġi li jekk u hekk. Jaf ġeneralment għarrejt ma il-patterns sajan il-diffikultà tagħhom. Il-parametri għax kollox. Inti mhux ma nistax Parameters tista' tagħmelhom waranti. Biżobb tgħid ma nistax impoġġi il-brain totti fi klim ħanejtek. Eżatt biex nispjega ħierek. Imma għandi pattern f'moħħi li jiena nsegwi dawn l-affarijiet. Nieħu minn stejjer oħra, milli naqra, milli nisma'. Iwa, le dejjem tagħmel right. Għadda set ta' rules. Sawa? Fejn dawr ir-rules iridu jsegwu pattern. U dal-pattern għax ma mmurx fihom. X'pattern hemm? Ħsejjes. Li tiġi tara fucking kaxxa. Tiflowdja wara għalla. Hija waħda mill-iktar esperjenzi komuni out of body experience, failure abductions, simhom. Iwa le alright, imma da qegħdin Imma nitkellmu inti tissemmi li kontem IM żgur. Fimt? U fis-sens. M'hemmx pattern? Hemm pattern men. M'hemmx pattern? Skulli hemm pattern. Kaxxa men. Kaxxa. Għal xiex Għaliex kaxxa. hemm kaxxa ma? Għaliex? Għal xiex Kif u għatli, ħanajlek fejn Imma dali il-pattern. jattejt inti jagħti xi tip ta' spjegazzjoni. Abnormal Le. apparition. Allura- Ħanajlek għal xiex. Li mhix normali għax inti dejjem in-nies isemmulok. Rajt dik il-figura. Issa, meta inti tisma' xi ħaġa kwadra, jittejlek li hija xi ħaġa mhix xi ħaġa li l-moħħ jgħid tara jien rajt xi ħaġa paranormali. Il-kaxxa hija materjali. Sewwa il-simbolu ta' kaxxa huwa meter. Teknoloġiku. Teknoloġiku meter. Fimx Rajt ngħidlek. hija ħaġa meter. Jiġifieri, inti meta il-fenomenu jippunta biex jqajjemlek il-kurżità, kaxxa. Kaxxa mhux qed jara Ma sajan dak figura, il-ħin ma kaxxa. għajjem li ebda fucking kurzita Eżatt. partikolari. X'messaġġ għaddielu l-Mirko? Il-kaxxa. Il-kaxxa. Le. Xejn? Din, għal specifik li tal-kaxxa ma kienem ebda biza, aktar kienem Kurzita. xil-ostja Kurżità. Għajjemlek il-kurżità. Għax di ġrat wara il-bicċa xogħol tal-dawl. Għax jenattilkom wara tal-dawl. Terġa. wara. Wara. Lej, ismani. U kora li Wara. il-fenomenu kif Taqbel jaħdem jien. dawl, Le, għax- daw shapes. Ara, jien naħseb. Kif naħseb? Sewwa. Jien hemmhekk imbagħad nibda nagħmel il-patterns li qed tajt inti, imma l-patterns huma li naħseb illi dan il-fenomenu l-ewwel qed jinteraġixxi mal-bniedem b'mod intelligenti. Il-fenomenu huwa orkestra. Iva, Letteralment. u orkestra, alright. Qed jinteraġixxi mal-bniedem b'mod intelligenti, b'mod li kważi joqqan għannik. Sewwa. Għax tara kaxxa għalla tipo. Eskur, jien meta narrakkonta. Ara, kieku kien sentej, l ma konċ narrakkonta ħajlek żgur. Imma l-lum innaf isu dal-aħħar sentej, ma nafx iż-żob ġara ma jinteressanix. Ħiedu l-żob peridu, jaħsbu l-żob peridu n-nies. Portanix innajt. Imma meta tirrakkonta tad-daħħu. Le, Alla tad-daħ. kaxxa. Imma billi ta' Anzi, fucking inkwetanti. U le tad-daħ. Inkwetanti. Imma billi tad-daħ ma jfissirx li mhijiex Mhix interessanti u relevanti valida. Ismani, hemm karta Huma li tibda- nżomma jiena. Hemm karta li nżomma. U jekk tgħidi li xi darba l qudiem li esperjenza ta' Alla, ma mhux ħanejda life. Hemm set ta' rules, sawa. Issa jien ma ngħidx ir-rules kollha, ngħidilkom tal-boċċi, orrajt, u ta' ċertu affarijiet, ngħidhomkom kollha. Imma mhux ħanejdlek kollox, però l-kaxxa hija waħda minnhom. U Ma di tal-boċċi, sajja, nax di dejjem nisimak s-semmija. Di tal-boċċi, smajni 4 darbiet, 5 darbiet, alright. 5 darbiet. Alright, smajni 5 miljon darba. 5 miljon Ma smajnix darba. dejjem. Le, nifhem li interessanti li jinti Iwa. tisma' multiple stories from multiple beauty estre dak semma kaxxa. Iwa, imma li ngħidilha regola le, it's not Le, a rule. regola ma tistax tgħidilha. Mhix Ma regola. applikajta. Jien l-erba esperjenzi tiegħi qatt ma rajt boċċi jaqgħu, jew smajt boċċi jaqgħu, Aħna pereżempju. fil-UFO. Ma mhix regola. Fil-UFO x'għamilna minna l-5 observables.
Sawa, issa għandi l-observers tiegħi li nsegwi fuqhom. well and good. Li jiena naf li Iwa, all right, xi mhux daw jinħriġt Ma bihom. sejħilix regola, għax mhijiex regola. Għalija, Għalik. Regola tapplika dejjem. Għalija regola. Għalija regola, tapplika dejjem. Jax jena qed nimxew fuq set rules li mxew xjenzati qabli, jiġifieri li huma knowledgeable, all right? U daw ir-rules dejjem insegwi lilhom. Mhux U regola. ma niddevjax minnhom. Jien kieku għat Għax li. inti qed li l-ewwel qabel ma bdejna l-podcast qed li inti temmem kollox. Le fa kemm ma nemmix kollox. Jekk nemmem jekk niftaħ ħalqi. Huwa inti li Jekk niftaħ għandek ħalqi. certain x'ismu li tgħaddi meta tisma' xi ħaġa tgħaddiha minnhom issa jekk tittikkja dawn għalik inti temminha. Eżatt, Jekk le le. daqshekk. Imma. Però li mhux ngħidilha ħalejlek isma' regola alla dik bullshit. tal-boċċi. Ħalejlek ħalejlek Le, jien ma esperjenza. ngħidx xejn li huwa bullshit. Allora għalhekk qed Jien ma ngħidlek- ngħid xejn li huwa bullshit. Jien qatt ma ngħid li Jien dejjem bil-question mark u dejjem miftuħ Eżattament. sewa. Imma li ngħidilha di tal-boċċi ngħidilha regola, le mhijiex regola. Għalik mhux regola, ma jiena daw ma setta rus li nabdi jiena u ma l-observables li nsegwi jiena bħal Ma l-5. nafx kif qed tgħidilha regola fl-ebda storja Mirko ma semma li sema boċċi. Le, all right, ismani, inti x'għandek, għandek l-observables, għandek 5 observables, mhux bil-fors inti tittolqod dawk il-5 observables. Jien ħajlek x'inhi regola tiegħi. Sawa. Ħajlek x'inhi regola tiegħi, x'naħseb jiena. Sawa? Jiena naħseb li kif għattilkom l-ewwel. Il-fenomenu huwa l-intelligenti, qed jinteraġixxi mal-bniedem. Eżattament. B'mod indirett, sawa? B'mod ġili umoristiku per eżempju da li semma Mirko ħafna minnhom huma umoristiċi. Ma nafx, ma U nafx. b'mod. U ejwa, rajt għalla Daħħom patripi cringy. xallu għajneħ, tipo. Cringe. Kiko jiena, minn flok xallu għajneħ konna millu hekk l-istatwa. Le. Rajt, mux għalla nixallu għajneħ. Namillu hekk. Ma għadu tifel żgħir. Ejwa. Le, ma konx Ma tifel. li rrid ngħidlek jiena hija. Żgħir. Le, mu għetti. Inti għetti tagħmel hekk lill-istatwa. Le, l-istatwa konna millu hekk jien il-Mirko. Mux nixallu għajnejja. Ġifieri kiku u Fimt. l-istatwa kien jagħmellek hekk. Kien Issa. qed ngħidlu kien għadu tifel ma s tagħmillu. Ħajlek fejn napplika ċertu tip ta' regoli. Napplika ċertu tip ta' regoli fis-sens illi dal-fenomenu jekk huwa intelligenti u jidher li huwa tant huwa kif naqbad ngħidu assurd. Kaxxa. Alla pupu jikdmek, pupu jitlaq jiġri. Jien nafx semmejt iktar. Patripiju jixalu għajneħ. Assurd. Assurd. Sawa? Mem xej, ikompli ma taqablu. Eżatt. Eżatt, Xejn. mela regola memx. Imma, jekk dan il-fenomenu kif bdejt ngħid l-ewwel tal-eżempju tal-qattuża tal-washing machine. Jinteraġixxi mal-bniedem mod indirett, sewwa. Forsi lil Mirko meta kien żgħir fil-passat. Waslitu biex illum il-ġurnata qed nagħmlu dan il-podcast. Lejlek l-istess Mxek. u lejla l-istess. Mxek. Sewa tgħid. Ma bat il-mistoqsija i jekk dal-fenomenu wassalna biex namlu dan il-podcast. Għal xiex? X'inhu l-end goal ta' dan Ma il-podcast? nafux. Min jaf. U kif tista' tkun taf? Live the journey. Ija, U naraw fejn ħaj wassalna. Askon ħanam il-podcast, jien mhux podcast it-tertijaj. Ejwa. Għasret nkun famuż, għasret nider, jena. M'għandux xaqsam, ħanajlek saj. Inti you are living the now, ma tafx ħajġri għada, u m'għandek l-ebda ċertezza x'ħajġri għada, sawa? Inti kultant fil-ħajja kif naraħ ħajjena, kultant nagħmlu affarijiet aħna. On a day-to-day basis, alright? Illi da ma tafx li forsi jiena dil-ħaġa li qed nagħmel illum li ħatwassal għal-mewt tiegħi, Mux li jiena ħammut. Jien miet, jien spiċċajt. Sawa? Imma l-mewt tiegħi taf taffettwa lil ħaddieħor. True story. Fimt? Jiena nemmen il-ħajja ta' kull bniedem li hawnhekk. Ma u l-ebda ħajja li twildet fid-dinja għal xejn. Anki tarbija li twildet u mietet, sfortunatament miskina. Għal dik it-tarbija ħajja ta' spiċċat, damet sekondi, minuti, sijat. Alright? Imma bidlet il-ħajja tal-ġenituri tagħha. Asgur. Bidlet il-ħajja tan-nannit tagħha. Bidlet il-ħajja tat-tzijiet tagħha, tal-kuġini tagħha. Asgur. Fimt? Jien darba ma ninsija qatt.
U ma nafx hekk semmejtix darba fuq il-podcast, darba niftakar kien hemm program fuq Xarabank. U kien hemm żewġ missirijiet. Għana għax kunna fuq television, daqsak ma fija xejn. U da Peppi Azzopardi beda jintervista missier li talab fuq ibnu kienet imut u miet, u missier li talab fuq ibnu u salva. U xaħat saqsiħ, għallu ma taħsibx għallu l-din ġustizja għallu tlabt l-alla. Għallu lilek, it-tifel tijak ma najċ qatilu lek, għalla miet. Palma jmutu ħafna nis. U li salvaw. Dak li mettafx għallu baqata ma nafx kemm ilu dal-program ta' Xarabank, ma da osja. Għallu t-tifel tijaj għallu miet, għallu jien konnuħu drogi. Għallu jien għallu għax it-tifel tijaj miet, għallu najt, għallu l-tifel jarani, għallu jien waqaft għallu nħu drogi. Ġara ġara. Bil-mew ta' t-tifel tijaw taj li z-zob il-sagrifiċju kem kien l-għawoli, ejwa vera. Ma biddel l-ħajja ta' missieru. Niftakar stradin. Niftakara? Dik baqad ġo moħħi dik l-istorja. U minn hemm bdejt nirrealizza li fid-dinja ma jiġri xejn ta' xejn. Jiena dik nemminha. Xejn ta' xejn. Il-brax inkonna CE5 hekk konti jetek bil-għadet il-leba wasanna sawmen CE5 fosta. Ara fej wasanna. Għaddew 3 snin, ara fej wasanna. Għax kollox iħalli konsegwenza ta' xi ħaġa. Dak kien ngħidlu qas nagħmlu mid-view. U jiena il-sajan kont ngħidu l-goal tiegħu li nagħmlu 5000 l-1000 view fil-ġimgħa. Illum nagħmlu jien meta tħaltien taf kemm kien hawn followers? 71 followers meta tħaltien. 71 followers. U ma bdejniex m'għandu għaz daw. Żgur li le. 71 followers kienu. U niftakarkom kontu tajdu li għaxek. Nismadhom xkonna jlek li lek, konna jlek sajan, għati ċans. U inti kont tajli sponsors u mux sponsors u followers u mux followers. Konna jlek għati ċans. Kont tati fu Malta. Ma. F'sentej? Dik inqas. Xaħġek. F'sentej. ma. Sawa, f'sentej, meta ħanajtek tħaltiena, kien hemm 431 followers. Illum hemm fuq 4200. Finnas minn sentej. Kelmu. Barranin uħon. Għaliex, aħna appassionati, aħna da, kull min jafna mbarra u taf kemm ikellmuna nies għal Madonna kull fejn immur. Qiegħed fuq il-Ragusa Express. Raġel qed jarani forsi qed jismani. Għalli tal-podcast so. Fimt. Milux qiegħed fuq l-ajruplan. U għandikun jallak battilkom xi ritratt minn fuq l-ajruplan. Qed nara raġel bil-mobile hekk. U l-mara għamlet li waħda qed tħares minn bej is-sejt. Għalt li dat jara, għalt li l-podcast tagħhom, għalt li nara lilek fuq l-screen. Qed nara raġel jara ġifieri jara l-podcast, jara lilna, jara lilek għallat nitkellem. Ġrat l xogħol. Ġifieri. Fimt, minn 71 followers da. Milux kienu wieħed għallint sajjan tal-podcast qed l ħejja. By the way, milux qed nieħu kafè, kont bil-motur. U taqaf mara, ovvjament follower tagħna u għatli nsajan, no. Għattela li għatli xuħ, għatli ntikejt, uħu. Għattela li għatli għax tixbħu. Jasbuna ħawa. U jfixkluni ma Kevin falzu. Jasbuna ħawa. Ejju. Abbaddaqna. Għalawili. UK, tnejdu. Ukoll. Nsejt fej kont, meta laqt subajja ġol bieba tal-van, kien hemm dija u li ħadet l-ekstri għatli nsegwik. Ġifieri, jista' jkun il-dan li esperjenza jina ħna tijak, ta' Mirko, tijaj, għadni għax per eżempju ħna kif il-tajna ħna. Ħna mux kombinazzjoni il-tajna. Kombinazzjoni. Bat li messaċċin. Jimma nemminx bil-kombinazzjoni. Għatlek t-tiġi fuq il-podcast. Dak il-kommentajt, niftakar kommentajt postek, bat li mill-ewwel wara xi 5 minuti bat li. Niftakar. Għatlu iwa tatlu niġi. U niftakar l-ewwel darba li ġejt, hawnhekk konna l-istudio liħor. Tipo, niftakar għalli dal-axħar podcast. L-axħar podcast. Forse fl-axħar konna. Mux l-axħar podcast, l-alla jena t-għara. Tisawiħed dakin. Il-bidur tjamel 10 bis. 10. Tlux tija. Kien warajk Mark Donio? Umbat Mark Donio, umbat John Bundy, umbat għandukum Fanny Pole. Koħana mela 10 u da sekku. Bat, bdew telajn il-views. Għajna sejni. ċera fej wassanna.
Għax fem, jina. Ma jiġri xejn ta' xejn sajan. Jien minix the perfect għalla presenter. Minu the perfect presenter għalla. Minix Għallu tajba. xaħat li huwa Jien the tajjeb perfect, qalbi. whatever. Xej, I mean, ma ħadd mu perfect. Jien tajjeb. Xej. Jien nax relax ħassa. Nex, ġeneralment ifem kollom l-iskola u għek bħala background of Kollox jgħinek ovvja. Ma minnix bl-Inglis u kol, peress li nitkellem rabbi x-English. Li kienet Tkellem ħajr ma ħatti ħor. it-tellef. Saraħra. Għatawa, da' sek. Leħa, zobbi. Aw. What's in the English? What's in the English? Eżat. Aw. U tipo jenna fu, fem kieku ma kienx mirkom ma konna namlu xejla. 100%. Ġifiri. Kiku ma kien iċ-ċirkaxxa, il-pupu, Il-popo. id-dawl. Eżat. Padre Pio. Eżat. U min jaf kew Jien konna. ħansir devot ta' Padre Pio. Għadda mun nix Anka jgħamu Min jaf kemm konna. Alla. Min jaf kemm konna fl-istess postijiet qabel ukoll. U ma konniex inkunu nafu xulxin. U laħu dik anka naħsibu dik. Alla. Min jaf. Ara, saj. Ġoxe meeting. Saj, ħanajlek. Jien fħajti il-tqajt manis. Illum il-ġurnata saru l-ikbar ħabib tiegħi li fil-passat ma konċ naħmelhom. Intortament. Għax ma tkunx tafhom. Ma konċ tafhom. Sawa. By time tallimt don't judge the book by the cover. Le, ovvjament. Xena nipretendi. Ovvjament. U nipretendija fuqi. Ħafna nies jaħsbuni kiesaħ. Jaħsbuni jarawni għax kif jien, u jaħsbuni da hekk u da hekk u hekk. No, mu vera xej. Tifla tajli da, tajli inti isak qattil tajli ma alla tetiber. Hekk tajli. Ġifieri jien tallim ta' di. Ġifieri don't judge the book by the cover. Ġifieri jien ġili kien hemm nies pereżempju għax id-dejqa tinkellmek ta' mhux hawnhekk biss, podcast, fotografija wkoll. Kolla nies aħna, għalla mawħat minna speċjali ta' ġiġ bajdiet għandi ġifieri bħat ieħor. Issib. M'għandi xejn aħjar ma' ħadd ieħor, m'għandi xejn ma' ħadd ieħor. Ġifieri kollu bullshit, kull min jibgħat li messaġġ taf li dejjem nirrespondi. Mhux hekk. Lil kulħadd ġieli msieken ċertu nies ngħidulhom is-sankelma għax inkun qiegħed xogħol u alla ninsankel mhux ikolli xi għaxar messaġġi oħra. Miljon darba. Azza Madonna. Il-problema taf x'inhi eżempju li jidħlu messaġġi ġodda u mbagħad dawk jaqgħu. Ejwa, mbagħad tinsa l-isem ta' min kellek, u mbagħad tibda tipprova tiftakar. Għandi problema u nistax insib nejn min-nies fuq. Jien kelli problema reċenti ma' wieħed mistieden li ħajġi minn għalija 15 oħra. Xorta m'għandniex il-problema ta' Tlet darbiet għatlu skużani, ostja skużani, kull darba nitlef x'ismek, kull darba ninsa fejn hu l-messaġġ. Tlet darbiet kelli intieħed data. U nkellem il-lejden u ngħidlu ostja nsejt ismu. Għax tinsa l-messaġġ nkun qiegħed xogħol. Jien nkun għaddej gas down u ma nkollix ċans noqgħod. Le, mhux hekk il-problema. In-nies irridu jifhmu għadi li aħna għandna l-ħajja tagħna wkoll. Le, nies ġeneralment ikellmuni matul il-ġurnata nkun ried. Ma jifmux dik in-nies eżempju. Naħseb li kien tajjeb illum. Kien podcast l-ewwel nettam kien nies Naraw xejdu n-nies. mal-erba' laħna u tipo. Kemm twil? Għalla ta' uħet minn ta' Joe Rogan ġejda jisu. Tlaqna niklu Ma jien naħseb li kien tajjeb. Tlaqna niklu. Daqsek, Zarma Mirko. Ciao guys, narawkom. Daqsek tajnieh. Mela, daqsek. Ciao guys.